nilqakom għal programm ieħor il-Politico. Lejla ġewwa l-istudio miegħi nilqa' Dr. Carol Aquilina, nirringrazzjak Dr. Aquilina tal-qajt l-istedina tagħna. Grazzi lilek tal-istedina. Mela, tgħidilna xi ħaġa fuq hekk qabel nibdew sensiela ta' domandi. Għandi 45 sena jiena, missier ta' żewġ tfal, miżżewweġ, kuntent, naħdem bħala avukat, però għandi karriera wkoll fil-politika. Ili ħafna involut, jiena ili naħseb mill-96-95 involut fil-Partit Nazzjonalista, mill-iktar affarijiet sempliċi bdejt jiena ġifieri mmur ngħin f'elezzjoni ġenerali inċempel in-nies fil-lokalità tiegħi, u bqajt dejjem nagħti sehem. Inħoss li r-raġuni għalfejn bqajt involut kienet il-telfa tal-elezzjoni tal-1996. Għaliex dik l-elezzjoni kienet tfisser li ħanifqu mit-triq tagħna lejn l-Unjoni Ewropea u allura kien kont ħassej dak iż-żmien kont għaddi dieħel sixth form sa Luigi illi hawn il-pajjiż ħajaqbad direzzjoni li ma nixtieqx imur u nixtieq li pajjiżi jerġa' jaqbad id-direzzjoni lejn l-Unjoni Ewropea. Allura jisu l-commitment minn hemm beda, infatti kien hemm diversi nies illi dak iż-żmien involvew ruhom minħabba din ir-raġuni u baqgħu attivi sal-lum il-ġurnata, ġifieri dik kienet naħseb waħda mill-affarijiet li l-iktar immotivatni biex nibqa' attiv fil-Partit Nazzjonalista. Mela, bħala Shadow Minister tal-Ġustizzja ovvjament għandek numru kbar ta' sfidi. X'inhu huma l-ikbar sfidi imma li tintaqa' magħhom? Jiena nħobb naqsamhom f'żewġ affarijiet l-isfidi marbutin mal-ġustizzja, hemm dawk l-isfidi marbutin mal-qrati, mal-qorti ta' pajjiżna. U hemm dawk l-isfidi marbutin mal-liġijiet li jsiru. Liġijiet li jagħmel il-Parlament li jiena membru tiegħu. Il-problema l-kbira fil-qorti tibqa' dejjem matul is-snin il-kwistjoni tad-dewmien. Jiġifieri li wieħed jaf meta daħal ippreżenta kawża, imma ma jafx meta dil kawża tinqata'. Mhux tant kif ser tinqata' għax in-nies jifhmu li fi kwistjonijiet bejniethom wieħed hemm ċans li jitlef u wieħed hemm ċans illi jirbaħ. Anke min forsi jkun ċertissimu li ħajirbaħ xi kultant ikun hemm raġunijiet għalfejn ma jingħatax raġun mill-qorti u għalhekk għandna sistema illi s-seduti jsiru fil-pubbliku, li mħallef irid jagħti sentenza bil-miktub, irid jispjega u jkun hemm dawn l-affarijiet hemm is-salvagwardji kollha fis-sistema legali tagħna. Però din illi inti dħalt il-qorti u ma tafx meta ħriġt hija naħseb l-ikbar problema illi għandna. Issa minn fejn ġejja din il-problema. Parti minnha hija s-sistema li aħna nużaw biex nagħmlu l-każijiet. Jiġifieri naħseb hemm bżonn aġġornament ta' kif nagħmlu s-seduti tagħna, kif nresqu id-dokumenti, kif nresqu l-provi. Imma l-ikbar naħseb diffikultà li għandna hija li għandna mismatch bejn in-numru ta' kawżi li hemm pendenti quddiem il-qorti u n-numru ta' mħalfin u l-ħaddiema li hemm fil-qorti. Għandna problema ta' spazju kbir fil-qorti u allura hemm dan ma jaqblux iż-żewġ affarijiet. Id-dinja mixja mod, b'ritmu mod, u s-sistema legali tagħna, is-sistema tal-ġustizzja Baqgħet kif kienet. baqgħet mixja bl-istess li kienet mixja 30, 40, 50 sen ilu. U allura hemm bżonn dal-aġġornament li jsir. Jiena jkolli ngħid naħseb l-ikbar żewġ affarijiet kieku nagħmel jiena, kieku nagħmel tliet affarijiet immedjati. L-ewwel nett nibda naħseb biex ikollna bini ġdid tal-qorti. Illum il-bini tal-qorti sar żgħir wisq, m'hemmx spazju biżżejjed biex jekk il-mħalfin kollha jridu jaħdmu fl-istess ġurnata jaħdmu, jridu jqogħdu jiftehmu min ħajuża l-awla u min mhux se jużaw. Ġifieri dik hemm bżonn żgur illi nżidu n-numru ta' awli, irridu nżidu wkoll in-numru ta' mħalfin u maġistrati. Ma jistax ikun issa forsi konna okkażjoni wkoll nitlu f'ċertu numri illi jirriżultaw mill-istatistika uffiċjali, ma jistax ikun ikollok imħallef li għandu 600 kawża pendenti qudiemu. Jiftakar u kollox da. Impossibbli jagħmel daw is-600 kawża f'ħin raġonevoli u li jiddeċidija bil-mod it-tajjeb. Ġifieri rridu nirrealizzaw illi s-sistema legali tagħna hija naħseb fi stat ta' kriżi kif ingħaddi diversi drabi, però kriżi permanenti, ġifieri mhux kriżi għal 3 xhur u mbagħad nirranġaw u narġgħu inkorru xi darba oħra, imma li ħin kollu sejrin f'din is-sitwazzjoni. Jiena naħseb li din hija inġustizzja kbira anke fuq l-imħalfin u l-maġistrati, hija inġustizzja kbira fuq min imur jipprova jieħu ġustizzja mill-qorti u allura trid tinbidel. Ħaġa oħra li għandna bżonn huwa li mill-ġdid ikollna ħaddiema, numru ta' ħaddiema l-qorti li jiżdied b'mod drastiku li dawn ikunu assenjati mal-maġistrati u l-imħalfin biex jagħmlu x-xogħol.
Sfortunatament fl-aħħar snin kellna ħafna nies ħaddiema tajbin tal-qorti li iddeċidew li jimxu għal affarijiet oħra u l-qorti m'għadux post illi huwa attrajenti biex ċertu nies ta' ċertu knowledge u ċertu għarfien u ċertu esperjenza jmorru jaħdmu hemmhekk. Fi żmien jirrakkuntaw li qabel ma kont avukat jiena, il-qorti kien post li inti tkun gburi li taħdem u li kien hemm ċertu serjetà u li inti jekk tkun assenjat ma nħallef inti għandek ċertu pożizzjoni. Dikka biżmien intilfet u jiena naħseb li jrid isir investiment fosthom fil-pagi għaliex jiena nisma' stejjer ta' ħaddiema tal-qorti għala wiċċuċati. Mhux Jiġifieri jekk tal-tħallas tieħu Jekk iridu l-aħjar nies iridu nibdew ninvestu li jkollna pagi tajbin għal min jaħbad dik il-linja u li jkollna opportunitajiet anke biex wieħed javvanza fil-karriera. Illum għandna diversi karigi fil-qorti fejn wieħed jista' javvanza, però jridu nagħmluha attrajenti inutli illi nibqgħu b'dis-sitwazzjoni ta' pressure kontinwa fuq il-ħaddiema li ma jlaħqux bix-xogħol u nippretendu minn għandhom l-impossibbli. Allura hemm daw it-tliet aspetti li nara jiena illi jrid isir. Mbagħad minn naħa l-oħra, it-tieni problema hija l-liġijiet ta' pajjiżna. Aħna għandna sistema legali antikissima ġifieri rikka, mhux qed ngħid antika ġifieri għadda żmienha, però għandna bżonn inbidlu ftit affarijiet. Għandna bżonn naġġornaw il-liġijiet tagħna b'mod iktar maġġel biex ngħidlek. Ġifieri u llum saret fundamentali speċjalment fejn jidħol in-negozju. Jiġifieri il-bidliet qed naraw fid-dinja madwarna fejn jidħol il-kummerċ huwa minnew lid-dinja li pajjiżna qrid jaġġorna l-liġijiet ta' pajjiżna biex ilaħħaq mal-evoluzzjoni tal-kummerċ kif għaddejja. L-istess fejn jidħlu pereżempju ir-relazzjonijiet personali. Pereżempju jiena ħadd gost li l-gvern ħabbar li se jagħmel riforma fil-qorti tal-familja u naħseb illi hemm ħafna affarijiet li għandna bżonn inbidlu. Imma din riforma ma tistax tkun ta' darba trid tkun kontinwa għaliex il-mod ir-relazzjonijiet bejn il-familjari, il-familji kif tiġu ffurmati, l-arranġamenti fost il-ġenituri qed jinbidlu il-ħin kollu. Allura m'għandniex noqogħdu nistennew jisma' kull darba kull 10 snin li ddeċidu nagħmlu kollox ta' taħt fuq. irridu ħin kollu nżommu quddiem għajnejna dawn l-affarijiet li qed jiġru fis-soċjetà tagħna u nindirizzaw. U naħseb illi dan huwa difett anke fis-sistema parlamentari tagħna. Donnu illi il-gvern jirreaġixxi biss meta tinqala kriżi. Jiġi jagħmel xi liġi ta' malajr. Jiena naħseb illi din tkun xi ħaġa kontinwa illi wieħed ma jiddejjaqx jagħmilha. U allura il-liġijiet ta' pajjiżna fil-waqt li għandna sistema tajba ta' liġijiet, però rridu nkollu nistaqsu di tista' tinbidel di għandha tinbidel di kif l-aħjar nibdluha. U naħseb illi llum hawn interess anke minn nies. Jiena nirċievi ħafna kummenti u suġġerimenti hemm din liġi għax ma tinbidilx u ssir hekk. Jew inkella hemm dis-sitwazzjoni liġi ma titkellimx dwarha mhux aħjar tiġi indirizzata, ġifieri llum hemm interess kbir. Apparti minn hekk għandna wkoll u jiena ngħid li hija pożittiva ħafna. Numru ta' mħalfin u maġistrati li meta jaqtaw is-sentenzi jgħidu wkoll kummenti ta' kif jidrilhom li għandhom il-Parlament ibiddel il-liġijiet ta' pajjiżna jew għax ikun hemm xi ksur ta' drittijiet fundamentali u għandna ħafna każijiet ta' sentenzi li jiġu qudiem il-Parlament imma m'hemmx sistema kif jinbidlu, jew inkella xi jkun hemm xi inġustizzja li tkun saret minn xi liġi u allura l-maġistrat jew l-imħallef jirreferi għall-Parlament jgħaddi kumment anke lill-Ministru biex tinbidel. Sal-lum m'għandniex sistema fil-Parlament kif dawk is-sentenzi jiġu diskussi u mhux ngħidlek ikun hemm obbligu li jinbidel xi ħaġa. Vodri inti temmen li rridu nkunu proattivi. Tipo di qed naraw daqsxejn mhux fil-qorti biss kważi kullum kien anke l-gvern qisu ma jippjanax 10, 20, 30 sena oħra ġast 5 snin oħra mbagħad naraw. Għax jisu donnu kien hemm bidliet, mhux ma kienx hemm bidliet matul is-snin, però naħseb li wieħed irid iħares daqsxejn fit-tul ukoll. Nifhem illi Ministru jgħid jiena ħanagħmel dal-5 snin, ħanipprova nagħmel l-affarijiet li nista' f'dal-5 snin. Imma hemm ċertu affarijiet illi huwa ovvju li ma tistax tagħmelhom f'5 snin. Ġifieri jekk inti trid tippjana bini ġdid tal-qorti, ma tistax tagħmlu f'ċertu qasir żmien, trid ċertu ammont ta' żmien illi tippjana. Jekk inti trid tagħmel pereżempju id-diġitalizzazzjoni tal-servizzi kollha tal-qorti, huwa ovvju li trid tagħmel ammont ta' snin illi trid taqleb minn sistema bbażata fuq il-karti għal waħda diġitali. U jiena naħseb dak hu n-nuqqas. Jiena naħseb ukoll illi hemm numru ta' affarijiet illi kieku l-gvern jipproponihom jew jibda jitkellem dwarhom ma jkunux kontroversjali, anzi jsib il-qbil anke min-naħa tagħna. Però jrid ikun hemm ir-rieda illi jsiru daw il-bidliet. Infatti jiena pproponejt fil-Parlament
iktar minn sena ilu issa, li waqfu kumitat fil-Parlament propju biex jitratta is-settur tal-ġustizzja. Aħna wieħed mill-ftit parlamenti fl-Unjoni Ewropea u nazzarżanejt kważi fid-dinja illi m'għandniex kumitat li jitratta l-ġustizzja. U meta ngħid il-ġustizzja mhux qed ngħid il-liġijiet kif jinkitbu dawk importanti għax dak ġa jagħmlu l-Parlament, imma biex naraw is-sitwazzjoni fil-qasam tal-ġustizzja f'pajjiżna x'ikun. X'nistgħu nbidlu, x'hemm bżonn iktar investiment fih. X'inhuma l-affarijiet illi forsi għax jolqtu ftit nies mhux qed jiġu indirizzati, pereżempju, u jiena proponejt li nwaqfu dal-kumitat, s'issa l-gvern ma qalx hekk jaqbel xi jew le, jien nittama li xi mument jew ieħor naqblu, jien qed nipproponi wkoll li bda l-kumitat bi żgur jaħdem u jiltaqa'. Qed nipproponi li dan ikun iċċerjat minn xi ħadd li jaħtru kap tal-oppożizzjoni mhux il-gvern bħalma jiġri fil-PAC u dak huwa mod ukoll kif l-affarijiet jibdew jiċċaqalqu, pereżempju dawn il-jiem ħarġet aħbar illi għandna kumitat tas-saħħa fil-Parlament. Da ilu ma jiltaq' iktar minn sena. Issa dan huwa ċċerjat minn deputat min-naħa tal-gvern. Sa kieku dak il-kumitat iċċerjat min-naħa tal-oppożizzjoni. Il-gvern jibqa' jkollu l-maġġoranza, però ċċerjat min-naħa tal-oppożizzjoni bħalma jiġri l-PAC. Jibqa' ċert li tal-kumitat jiltaqa' tal-inqas darba fil-ġimgħa jew darba kull ġimagħtejn. U jsir id-diskussjoni. U l-Ministru jiġi qudiem dal-kumitat u jwieġeb u jinforma u jispjega. U jekk xi ħadd isaqsih irid bil-forsi jagħti risposta ma jistax ma jagħtix risposta mbagħad. Issa reċentament kellna l-Prim Ministru wkoll fejn għadha kellna akkużi ta' skandli lej il-Ministru Silvio Xkembri u anka Clint Camilleri naħseb iktar minn wieħed. U però l-Prim Ministru qal speċi daw jien ħan nipproteġihom tipo over my dead body xi qisu l-lingwaġġ li jużaw kolli jista' jsir xi ħaġa lejhom. U da qed qisu jipproponi xi liġijiet da li tipproteġi prattikament anke meta jsiru l-affarijiet ħżien allura. Fimna sew jew għax jiena qastajt nifhem eżatt voldieri. Jiena naħseb il-Prim Ministru ma fehmx eżatt ir-rwol tiegħu x'inhu. Ir-rwol tiegħu mhux li jipproteġi il-Ministri tiegħu, il-rwol tiegħu huwa li jipproteġi lin-nies mill-abużi tal-Ministri tiegħu. Jiġifieri, li joqgħod jgħid jiena ħa nipproteġi lil dal-Ministru mill-akkużi li qed isiru fil-konfront tiegħu, dan qed jagħmel disservice kbir timur kontra l-ġurament tal-lealtà tiegħu. Lealtà tiegħu mhijiex lejn il-Ministri tiegħu, hija lejn iċ-ċittadini Maltin u Ewropej. U allura din l-idea li qed jgħid li jiena ħajamel xi liġi biex jipprova jwaqqaf dawn l-investigazzjoni hija żbaljata. Il-Prim Ministru anzi missu jagħmel il-kontra. Missu jsaħħaħ il-mod kif isiru l-investigazzjonijiet b'mod li ma jħarsu lejn wiċċ ħadd. Illum għandna s-sitwazzjoni fejn il-Pulizija u l-Avukat Ġenerali minkejja li għandhom id-dritt u d-dover ngħid jiena, illi jekk jaraw xi ħaġa jitolbu li ssir investigazzjoni, jitolbu li ssir inkjesta, dawn ma jagħmlu xejn. U din hija r-raġuni għalfejn għandna dal-fenomenu ġdid fil-pajjiż ta' inkjesti maġisterjali mitluba minn ċittadini privati jew minn persuni fil-politika, dik hija raġuni. Kieku l-Kummissar tal-Pulizija u l-Avukat Ġenerali jagħmlu xogħolhom, kieku ma jkunx hemm bżonn li xi ħadd imur bħal Jason Azzokwar li nsellimlu minn hawn jippreżenta talba għal inkjesta maġisterjali jew inkella bħal Simon Busuttil nsellimlu wkoll li jmur jippreżenta talba għal inkjesta maġisterjali, kieku ma jkunx ikun hemm bżonn. Huwa proprju għaliex il-Pulizija u l-Avukat Ġenerali ma għamlu xejn li spiċċajna f'din is-sitwazzjoni. Allura il-Prim Ministru li jgħid li jrid jagħmel xi liġi illi biha jew iwaqqaf l-inkjesti maġisterjali jew inkella jagħti immunità lil min ikun involut il-politiċi sħabu u l-kompliċi tagħhom dik hija oxxenità kbira. Ġifieri dan diskors dittatorjali issa. Ġifieri x'qed ngħidu? Ġifieri qed ngħidu li l-Prim Ministru jaf li hemm xi ħadd li qed jagħmel xi ħaġa ħażina u se jrid maħfra. Issa li qed ngħidu. Qed jgħidlu kompli għaddej bil-ħażin li qed tagħmel u m'għandux ikun hemm konsegwenzi fuq anzi ħa nipproteġik jiena. Dan huwa inaċċettabbli kompletament. Kellna wkoll hemm l-inkjesta ta' 17 Black di jidher li l-Avukat Ġenerali għal xi raġuni ma trix li tiġi pubblikata l-inkjesta u hekk. Inti kemm il-darba kritikajt speċi r-rwol tagħha li mhux isir qisu x-xogħol kif għandu jsir. Għala taħseb hekk u għalfejn għandha din l-inkjesta tiġi pubblikata. Ara, jiena nagħmel differenza bejn din l-inkjesta u inkjesti oħra. Fil-pajjiż isiru ħafna inkjesti, ġifieri meta jweġġa' xi ħadd jew imut xi ħadd isir inkjesta wkoll. Imma mhux kull inċident jew kull akkadut ikun ta' interess pubbliku. Imma meta titratta affarijiet li huma dwar flus pubbliċi, dwar persuni f'karigi pubbliċi, dwar proġetti li joqtu lil pajjiż bħalma hi Power Station pereżempju, dak huwa minn hawn id-dinja li n-nies għandhom dritt ikunu jafu x'irriżulta u ma rriżultax f'inkjesta maġisterjali. Issa tarġgħu tgħid din l-inkjesta partikolari ta' 17 Black
kienet kontroversja kbira fil-pajjiż. Ġifieri Kważi kienet rebħet elezzjoni Għax hekk, wkoll. ġifieri l-elezzjoni tal-2013, il-weda kienet li se ssir power station, u li permezz dak il-power station se joħslu l-kontijiet tad-dawl u l-ilma, u li l-gvern jisuħajat imbuttatura ġdida l-ekonomija minħabba dil-power station. Mela, il-moment li kien hemm dawn is-suspetti u llum nafu li m'għadhom suspetti imma hemm il-provi haters u nies il-qorti dwar ċertu negozju li sar, huwa ovvju li l-Avukat Ġenerali issa li għandha f'idea din l-inkjesta għandha obbligu tagħti rendikont lin-nies issa biex nkunu ċari ħalli ħadd ma jgħid li qed ngħid xi ħaġa li ma tgħidx il-liġi. Il-liġi vera tajt illi la darba titlesta inkjesta maġisterjali, il-maġistrat jibata lill-Avukat Ġenerali. Però m'għandux ikun hemm miktub fil-liġi illi l-Avukat Ġenerali di biex toqgħod taqra biss u ma tagħmel xejn dwarha. I għandha id-dover illi dak illi kiteb il-maġistrat jikkonkluda l-maġistrat jew sab il-maġistrat f'inkjesta tittiflih u tittieħu d-deċiżjonijiet li għandha tieħu. Issa waħda mid-deċiżjonijiet tkun il-min ħattella l-qorti. Għax il-maġistrat ikun għamel rakkomandazzjonijiet jekk għandux jittella l-qorti xi ħadd u dik tagħmel deċiżjonijiet. Id-deċiżjoni hija tagħha mhux tal-maġistrat. Il-maġistrat jirrakkomanda biss. Il-mument li tieħu dik id-deċiżjoni jiena ngħid li għandha l-obbligu wkoll illi tagħti rendikont pubbliku. Vera li l-proċessi jsiru fil-qorti u n-nies jiġu akkużati l-qorti, però illum id-dinja mxiet. Ġifieri qabel konna ngħidu illi hemm is-seduta l-awla miftuħa tal-imħallef kulħadd għandu dritt imur jidħol u jisma' dak li qed jiġri f'dik is-seduta. Illum dak l-element ta' pubbliċità sar isir mod ieħor. Ġifieri llum bil-mezzi soċjali, bil-servizzi kollha ta' informazzjoni li għandna fil-pajjiż, huwa meħtieġ illi l-affarijiet ikunu iktar aċċessibbli. Se jiena mhux qed immur li ikonna l-kameras fl-awli, ma niddejjax kieku jsir hekk jiena, imma li l-Avukat Ġenerali tirċievi inkjesta bħal din. Jidher li ħadet id-deċiżjoni li ttella n-nies il-qorti u ma tagħtix rendikont pubbliku dwar se jsir u x'irriżulta, naħseb li huwa nuqqas kbir. U nuqqas kbir iktar u iktar meta nafu li kien hemm inkjesti li kkonkludew ċertu affarijiet u hi ma ġixxietx dwarhom jew aġixxiet kontra ta' dak li qalla il-maġistrat. Issa anke hemm jekk l-Avukat Ġenerali tiddeċidi differenti mill dak li ddeċida il-maġistrat inkwelet jien ngħid li għandha obbligu li tispjega Għal xiex? għal xiex biex inkella allura nispiċċaw fis-sitwazzjoni fejn kulħadd jaħbi u ħadd ma jġorri responsabbiltà. Jiena naħseb li jekk għandha raġun għalfejn tiddeċidi differenti mill-maġistrat m'għandix tinħeba u toqgħod tistaħba milli tgħidilna għalfejn. Għax jista' jkun hemm raġunijiet validi, jista' jkun li pereżempju qabdet il-pulizija jinvestigaw xi ħaġa u riżultalek xi ħaġa differenti. Jista' jkun imma tittajt għalfejn. Jiena iktar milli ngħid li l-inkjesti kollha għandhom ikunu pubbliċi, jiena ngħid li hemm kategoriji ta' inkjesti ta' suġġetti illi meta jkun hemm inkjesta dwarhom, ikun hemm timeline ta' meta dawn jiġu pubblikati. Pereżempju, jiena nifhem illi forsi l-Avukat Ġenerali Victoria Buttigieg iddeċidiet li f'dal mument ma tippubblikax, però naħseb li nkun ġust li nistenna illi la darba n-nies ħajtresqu l-qorti dakinhar jitresqu l-qorti l-Avukat Ġenerali tippubblika l-inkjesta għax imbagħad dik tkun ippreżentata l-qorti u naħseb kulħadd imbagħad għandu dritt ikun jaf x'fiha ma fiex. Jekk tiġi ppreżentata l-qorti biss ma tiġix pubblika dik, ġifieri għax hawn din l-idea li xi ħaġa li tiġi ppreżentata l-qorti ssir pubblika. Le, fil-proċessi ċivili ħafna drabi iva l-affarijiet ikunu pubbliċi, però fil-kriminal dak li jiġi ppreżentat fil-kawża jkun aċċessibbli biss għall-partijiet u għall-avukati tagħhom. Ġifieri jekk din kif żgur ħajġi l-inkjesta ta' 17 Black tiġi ppreżentata l-qorti, hemmhekk mhijiex pubblika, tiddeċidi l-Avukat Ġenerali li tippubblika. Issa hemm ftit ilu wkoll kellna l-iskandlu l-kbir tal-isptarijiet fejn naħseb kien tista' tgħid l-ikbar skandlu li kellna. Inti temmen li tista' tgħid kull proġett kbir li sar tista' tgħid taħt il-Gvern Laburista dal-aħħar kollha daw kellhom element ta' korruzzjoni jew nuqqasijietha. Ara, jien ħanamela l-kontra. Minix sa ngħid li kull proġett kbir li kien hawn xi fottimenti fih. Alright? Imma nemmen illi l-Partit Laburista ewlieni fosthom Joseph Muscat kellu dal-pjan illi minn kull proġett kbir jekk jista' jkun isib mod kif ikun hemm xi forma ta' korruzzjoni fih. Issa jista' jkun għamilha jista' jkun għamilha ħadd ieħor u ħallih jagħmilha, imma hemm dan il-pattern. Ġifieri meta tibda tara proġett wara ieħor
u tara is-suspetti li hemm u l-akkużi li hemm u n-nies involuti, eċetera, eċetera, wieħed jara pattern. Ma sax ngħid li kull proġett, però iva hemm dan il-pattern minn proġett għal ieħor. U di jien ngħid li hija inkwetanti għaliex naħseb illi meta tella Joseph Muscat fil-pajjiż, issa mhux mill-punto di vista tiegħi, imma mill-punto di vista tan-nies ġenerali, kien hawn ċertu tama illi se jinbidlu ċertu affarijiet, ħanpoġġi hekk. Jiena ma mminx li ħajjiġri hekk, imma il-maġġoranza tan-nies hemmnu tlamaw u naħseb li anke min vvota lil Partit Nazzjonalista b'konvinzjoni kienet jaħseb illi iva hemm di ċaqliqa illi lil Joseph Muscat tagħtu l-possibilità, offritlu l-possibilità li jekk irid ibiddel affarijiet ibiddilhom. U naħseb li kbar diżappunt fost in-nies huwa dak illi kien hemm din l-opportunità tad-deb li forsi ninqatgħu minn ċertu affarijiet li kienu jsiru fil-passat taħt iż-żewġ partiti. U li konna mod ġdid ta' kif isiru l-affarijiet. Issa, di il-sitwazzjoni nbidlet daqsxejn fi ħmar il-lejl. Għaliex? Għax meta beda għaddej żmien u bdew faqqaw il-każijiet, jiġifieri in-nies mill-ewwel jiena niftakar in-nies jistaġbu. Kif jista' jkun li Konrad Mizzi qabad kumpanija, Kix Kembri qabad kumpanija u hemm dil-connection bejniethom, mbagħad hemm it-tielet kumpanija Igrant li għandna sarlhom jisu kulħadd jibża jsebbi ta' mini. Kif jista' jkun il-Prim Ministru ma jaqbadx jneħħihom minn ministri? Hemmhekk mill-ewwel in-nies bdew jifhmu li hemm xi ħaġa ħażina. Forsi kien għadu kmieni ħafna jiena ngħid li l-elezzjoni tal-2017 bl-affarijiet kif ġraw u anke l-fatt li sejħed qabel, in-nies jisu ma laħqux għaqdu l-istorja f'moħħhom ta' biex jikkonvinċew ruhom li kienet isiru huwa ħażin. Ma dawk kellu jkun hemm affarijiet oħra biex jirbaħ il-Partit Nazzjonalista jew jitlef il-Partit Laburista, jien naħseb kien għadu kmieni ħafna illi jiġri hekk. Però jekk tara mbagħad x'ġara matul is-snin, illum naħseb illi jekk il-gvern ħabbar proġett naħseb li huwa ħaġa li tiġihom f'moħħhom in-nies hija ġejja xi ħaġa oħra, ġejja xi taħwida, ora ħanaraw min jinqabad did-darba. Jiġifieri naħseb in-nies fehmu li hemm xi ħaġa fundamentalment ħażina fil-mod kif kienet isiru affarijiet u kif għadhom isiru l-affarijiet. Għax ħafna drabi jisgħu xi ħadd jipprova jgħid li dik kienet is-sistema taħt Muscat. Anke taħt dan il-gvern is-sistema għadha hekk. Issa ovvjament naħseb inti tintaqa' ma' nies ukoll li kienu forsi ex-nazzjonalisti, forsi floating voters, jgħidulek imma mhux kulħadd kollu l-korruzzjoni tiegħu dejli anke fi żmien in-nazzjonalisti kien affarijiet ma kinux ċari jew saru ħażin. Inti kif taħseb imma li tistgħu tikkonvinċu n-nies illum il-ġurnata li intom mhux ħadd tkunu bħal Labor għax donnu minn ta' ċans il-Labor. Ifhimni, r-riżultat li Ara. Jiena naħseb id-differenza fundamentali biż-żewġ partiti hija. Fil-Partit Nazzjonalista hemm dil-kultura li meta wieħed jara xi ħaġa ħażina jitkellem. Jiena għext il-ħajja fil-partit għal ħafna snin, rajt il-karattri tan-nies ġejjin u sejrin, però dejjem kien hemm grupp ta' nies illi meta jaraw xi ħaġa ħażina jitkellmu. U ma jqogħdux jiddejqu. Ġifieri hemm dil-ħaġa hemm dal-mekkaniżmu fil-pjan illi meta xi ħaġa tkun ħażina xi ħadd iqum jitkellem. Xi kultant ikun l-iktar persuna li ma tippretendix li jqum jitkellem u tammirah għax ikun xi ħadd forsi li għadu mhux daqshekk involut jew inkella li s-soltu jkun kwiet ma jitkellimx. Imma hemm dil-kultura fil-pjan jekk tara xi ħaġa ħażina, inkluż fuq il-Partit Nazzjonalista titkellem. U allura dik hija kultura li għandu l-Partit Nazzjonalista, il-Partit Laburista naħseb għandu l-kultura il-kontra. Jekk tara xi ħaġa ħażina, ara ma jfettillekx titkellem. U naħseb din hija l-kaġun għalfejn il-Gvern Laburista qabad it-triq f'dawn it-12 sena għaliex għandhom dil-ħaġa illi meta jaraw affarijiet ħżiena kważi jisuh bħala xi mertu, xi ħaġa li għandek tiftaħar biha, xi ħaġa li għandek tippromovija, tfaħħarha, tikkuntenta ruħek biha. Aħna mhux hekk. Jekk iridu l-affarijiet isiru tajjeb, meta tara xi ħaġa ħżiena titkellem. Issa jista' jkun hemm konsegwenzi fuq hekk jekk titkellem, imma dak id-dover tiegħek. Jekk tara xi ħaġa ħażina trid titkellem. U li ġara wkoll naħseb jiena hija l-karattri tal-mexxejja tal-partiti. Jiena nara illi Joseph Muscat kien jissekonda ħafna affarijiet illi mhux bil-fors kien ikun involutu, imma kien ikun jaf li qegħdin jiġru u jissekondhom. Iħallihom għaddejjin, xi kultant jimbuttom hu stess. Dik hija l-kultura li bena Joseph Muscat li jgħaddi kollox li jekk inti tittabbuża jiena ma se ngħidlek xejn għaddej
mertu tiegħek speċita. U dik ħolqot sitwazzjoni li fl-aħħar mill-aħħar aħna ma rridux ninsew waslet ukoll għal qtil ta' ġurnalista f'pajjiż ta' Defni Karma Galizja, ġifieri għal din mhux qed ngħidha jien, għal huwa tliet imħalfin f'inkjesta pubblika li appunta l-gvern. Jiġifieri dik il-kultura bħal ħafna kulturi oħra affarijiet fil-kultura tagħna li ġew matul iż-żmien mhux faċli tbiddilha u naħseb li llum għandna problema illi l-ġenerazzjoni żgħira ma tafx mod ieħor. Jiġifieri min għandu 15-il sena, min għandu Żgur ma 20 sena. laħaq xejn. Issa jiftakar biss daw l-affarijiet u għalhekk naħseb jien ukoll għandna fenomenu ta' ħafna nies qed jgħidu jiena ma rrid nitlaq minn dal-pajjiż għax dawn l-affarijiet ma jogħġbunix u jrid neħles minnhom. Issa jiena ngħidilhom qisli ma titilqux ibqgħu bidlu l-gvern jekk hemm bżonn bidlu l-affarijiet. Imma għandna dil-problema ta' ġenerazzjoni li ma tafx mod ieħor. Bħalma naraw f'pajjiżi oħra, pereżempju l-Italja kellhom dil-problema, kellhom problema kbira tal-mafja, li l-mafja kienet parti mill-kultura, mit-testut soċjali tagħhom għal ħafna snin, sakemm imbagħad ġraw avvenimenti kbar bħal tir ta' Falcone u ta' Borsellino, illi mbagħad kien hemm ċertu affarijiet jiġċaqalqu kien hemm rivoluzzjoni, mbagħad rewwixta, ġifieri mbagħad bdiet l-edukazzjoni fl-iskejjel kollha tal-gvern u tal-privat, ġifieri kien hemm dissensazzjoni kbira li l-nies iridu jilliberaw ruhom minn din il-ħakma tal-mafja fuq pajjiżhom. Issa jiena naħseb illi hemm irid isir il-bidla wkoll. Illi issa li beda d-diskors kulħadd jitkellem u jgħid l-affarijiet hemmhekk naħseb ikonna bidla fil-ġenerazzjoni. Imma iva hemm problema li ż-żewġ partiti jridu jindirizzaw, Partit Nazzjonalista naħseb committed li jindirizza, il-Partit Laburista ma narax committed jiena li jindirizza, anke għaliex wara li spiċċa Joseph Muscat u raħaq Roberta Bella, il-każijiet ma waqfux. Jiġifieri bħalma Muscat kellu numru ta' ministri li kellhom iwarbu għax inqabdu b'ċertu affarijiet, Roberta Bella kellu wkoll. U kull darba il-Partit Laburista jiddefendihom u jagħti eżempju ħażin iktar wieħed mill-ieħor. L-ewwel tkellimna daqsxejn fuq id-dewmien fil-qrati u speċi qed li hija problema kbira. Taħseb li da d-dewmien kultant qed jaħdem ukoll kontra l-Partit Nazzjonalista fis-sens ħanġiblek eżempju hemm daw il-sentenzi li l-inkjesti li qed joħorġu issa ħadu numru ta' snin twal. Ġew elezzjonijiet in between u l-Partit Laburista speċi daw għalajiet m'hemm xejn minnu m'hemmx fatti. Daw ma telfukomx fis-sens ħafna. Mela, ara. Ħanispjegalek għalfejn. Inti il-maġistrat li jagħmel l-inkjesta, mhix l-inkjesta biss. Il-maġistrat li jagħmel l-inkjesta ikollu l-kawżi tad-distrett, ikollu l-kawżi taċ-ċivil, ikollu l-kawżi dwar tal-ALI, ikollu l-kawżu dwar ma nafxiex. Daw il-maġistrati huma kollha mobbija b'ħafna kawżi oħra u b'ħafna ruoli oħra. Jiġifieri, il-maġistrat li jkun qed jagħmel l-inkjesta ma jhomx filgħodu jgħid għandi din l-inkjesta importanti ħafna. Irid nagħmel lilha biss, irid nagħmel ħafna affarijiet oħra. U llum is-sitwazzjoni qed tinbidel illum għandna grupp żgħar ta' maġistrati ta' 4 maġistrati li qed jagħmlu l-inkjesti biss. Jiena ngħid li mhux biżejjed u ngħid li m'għandhomx riżorsi biżejjed biss. Dawna l-4 maġistrati li għandna kull wieħed minnhom suppost għandu dak li jgħidu deputat reġistratur, ġifieri persuna assenjata miegħu li tieħu ħsieb l-affarijiet tiegħu. Daw għandhom wieħed bejn 4. Ġifieri u l-gvern diġà ma tantx jidher li għandu interess li tihom il-ħaddiema li għandhom bżonn. Ġifieri huwa minnu illi s-sistema kif inhi mhijiex tajba biex dawn l-inkjestijiet lestew kemm fi żmien raġonevoli. Jiena ngħid li xorta hemm ċertu żmien li jaħdem għaliex il-ġbir ta' ċertu provi, speċjalment dawk li jinvolvu pajjiżi oħra mhuwiex daqshekk faċli. Ġifieri, però għandna wkoll is-sistema illi l-inkjesti jiddependu wkoll fuq il-pulizija. Jiġifieri huma il-pulizija li jagħmlu ċertu ġbir ta' provi, jiena ngħid li għandna nimxu minn dik is-sistema ma ngħid li il-maġistrati għandhom ikollhom ħafna iktar għodda anke legali biex ikunu jistgħu jagħmlu ċertu ġbir ta' provi. Jiġifieri xi kultant mhux tort, żgur mhux tort tal-maġistrati li għandhom dis-sitwazzjoni. Però żgur illi hemm bżonn ħsieb ġdid ta' kif il-maġistrati ikunu attrezzati armati biex jagħmlu ċertu inkjesti. Jien ngħid li hija unfair mhux fuq il-Partit Nazzjonalista, hija unfair fuq iċ-ċittadini li imorru jivvutaw f'elezzjoni u ma jafux l-eżitu ta' ċertu deċiżjoni ta' ċertu investigazzjonijiet jew ċertu inkjesti li jkunu saru. X'inhi naħseb illi kieku
pereżempju l-inkjesta tal-Reuters ħarġet qabel l-aħħar elezzjoni ġenerali. Naħseb Mhux hekk kienu hemm daqsxejn naħseb in-nies kienu differenza. jagħmlu kalkolu daqsxejn differenti. X'hekk jew inkella li kieku ċertu nies ġew investigati u arrestati u mresq il-qorti qabel. Naħseb in-nies kienet tifhem isma' m'għadix kwistjoni ta' jien nara dal-partit jara hekk u dal-partit jara hekk, imma għandek istituzzjoni fil-pajjiż hija l-qorti qiegħda tgħid li dan għandu jitressa l-qorti u għaddej proċeduri. Ġifieri naħseb l-ikbar inġustizzja mhux fuq il-PN imma fuq in-nies iċ-ċittadini li ta' kuljum imorru x-xogħol u darba f'5 snin jridu jmorru jivvotaw u jiddeċidu min ħajkun qed imexxi dal-pajjiż. Issa inti madwar 5 snin ilu naħseb jien qisu sar tista' tgħid frejma fuqek fejn kont irċevejt pakkett bil-kokaina bil-posta. Int kont qed li da qisu sar biex tieqaf titkellem dwar il-qtil ta' Defni. Kien instab qabel kollox minn kien badda l-pakkett u għalfejn taħseb ridu jalqulek ħalqek. Ovvjament. Naħseb irid nispjega ftit f'liema kuntest kien ġraddik. Dan kien iż-żmien illi numru ta' deputati tal-PN konna qegħdin nitkellmu fuq ċertu affarijiet. Kombinazzjoni waħda minnhom hija 17 Black. U sa nispjega għalfejn. Jien niftakar kont għamil diskors fil-Parlament, kien diskors li fih qed ċertu affarijiet u semmejt il-ċertu nies bisimhom b'kunjomhom, u naturalment kien hemm reazzjoni. Ġifieri reazzjoni ta' nies jgħidu li tajjeb għamiltu tkellimt, però kien hemm reazzjoni wkoll ta' min ried li jiena naqtaħħa u ma nitkellimx iktar fuq ċertu affarijiet. Bħali kien hemm 3 deputati oħra. Ġifieri kien hemm Jason Azzopardi, kien hemm Simon Busuttil, kien hemm David Kaza. Seb aħna l-erba' l-iktar erba' li konna mqarbin nitkellmu fuq l-affarijiet bl-iktar mod ċar. Dak iż-żmien anka kien hemm minn sħabi min qal li isma' għamel pass lura, tkomplix għaddej. U jiena qatt ma ħassejt illi għandi nagħmel xi forma ta' pass lura jew inkella forsi nimmodera dak li qed ngħid, ma qatt ma derli hekk. Dak kien il-żmien ta' wara qtil ta' Defni Karma Galizja. Jiena għalija x-xenarju kien ċar ħafna x'qed jiġri. Kont deċiż li għandi ngħidu. Fatti nista' ngħid illi meta kont inkun nagħmel ċertu diskorsi fil-Parlament jew f'xi postijiet oħra ma kont ngħid il-ħadd x'ser ngħid. Ġifieri kont iktib id-diskors waħdi, ma ntih il-ħadd biex jarah. Laqqas il-sħabi ġifieri ma nħoss iddiskuti magħhom x'ħan ngħid u ma ngħidx. U kont deċiż illi ma neqafx ġifieri. Issa dak iż-żmien l-ewwel li rċieva dal-famuż pakkett ta' droga ma kontx jien. Għalkemm daw ġraw kollha fl-istess żmien, fl-istess jiem. Proprjament kien Jason Azzopardi li rċieva l-ewwel pakkett li kien ħadu d-dar jidhirli u kien fetħu mbagħad rrealizza x'ġara u sejjaħ il-pulizija. U kienet ħarġet fl-aħbarijiet illi ġara hekk. Xi ftit wara, jiem ta' ġifieri wara, jien kont imsiefer u ċempilli xi ħadd mid-dar ċentrali tal-Bernardinista, ċempilli receptionist, u għalli jisma' għalli hawnhekk hawn envelop għalik. Għalli da jidher daqsxejn strab. U jiena mill-ewwel ma nafx undunax x'inhu, imma jiena mill-ewwel rokitni għajni. U qedlu isma' għalqu f'kexxun, qedlu tmissux, qedlu jiena nasal għada minn barra minn Malta, qedlu mill-airport ħanibqa' ġej hemmhekk ħanara eżatti x'inhi s-sitwazzjoni. U infatti kont isfir mal-mara u tfal marru d-dar u jiena mort il-dar ċentrali tal-Bernardinista sibt is-Segretarju Ġenerali Clyde Pooley dakinhar u qedlu isma' qedlu jiena ċempilli receptionist u hekk qedlu hawnhekk hawn l-envelop li nissuspetta li hu xi ħaġa ta' dat tip bħalma ġara Jason, jiena rrid illi insejħu lill-pulizija jiftħu huma ma missejtu għadda l-envelop, jiftħu huma u jagħmlu inkjesta maġisterjali biex jippruvaw jiskopru min qed jibgħat minbagħad dan l-envelop u x'fih dan l-envelop għax sa dakinhar ma konniex nafu li dik kienet droga. Konna nafu biss li hemm xi sustanza li kienet ġa pakkett tal-foil u ndirizzat lilna mill-Kanada kienet jinbagħad ġifieri. U ftemna illi nagħmlu hekk, informajna dak il-ħin stess li kap tal-partit ukoll Adrian Delija dak iż-żmien u ġew il-pulizija u għamlu inkjesta. U jiena ma qed xejn lil ħadd.
Wara li ġara hekk lili, ġrat hekk ukoll lil David Kaza u lil Simon Busuttil. Ovvjament, bħalma jiġi f'ħafna minn dawn is-sitwazzjonijiet wieħed iċempel l-iktar nies li jkunu viċin. U jiena kontajthom il-parir u hekk għamlu kienu infatti illi jagħmlu bħali u ma Ġibu jgħidux pulizija. pubblikament bit-tama għaliex jiena is-suspett tiegħi u għadu hekk sal-lum kien illi dan il-pjan ta' min batuli kien illi jiena nieħu dal-envelope, niftħu id-dar u mbagħad u jirrapporta li jiena għandi id-droga id-dar. Mentri fil-verità ik nara droga qas nara ġifieri u m'għandix daw il-vizzi jiena. Dak kien il-pjan ta' dal-persuna, jiena meta ġara hekk il-Jason mbagħad indunajt u ridt li nieħdu ċans li nippruvaw jinqabdu jew jinqabad il-persuna li għamel din il-ħaġa. Saret inkjesta, jiena tlajt nixed fl-inkjesta, spjegajt eżatti prattikament dal qed ngħid hawnhekk lill-maġistrat u jiena indikajt ukoll f'min nissuspetta il-persuna li għamel din il-ħaġa fil-konfront tiegħi. Konfrontati ma nafx, ma fil-konfront tiegħi stajt nixed jiena u ngħid x'inħoss jiena bħala persuna illi qed ngħid min għandu jkun issuspettat. Minn dakinhar sal-lum jiena sirt naf li kienet droga b'mod inċidentali ila li xkien iltaqa' miegħi pulizija fi kurtur tal-qorti. Għaraftu għetlu, mettu li xejn intom speċi tal-iddiku, konfermajna li kienet kokaina, kien għalli dan kienet droga. Ma speċi il-vitma ta' da kollu, ma jidrilkomx li għandkom iċċertlu li u tgħidu li jisma'. Jiena mhux familja għandi d-dar, ħsieb illi ma jiġilhom xejn. U ħadd ma ċempel jew kellimni dwar dil-ħaġa. Qatt. Issa forsi ħantik aħbar f'dal-programm. Jiena di dejjem baqgħet tberrem ġa moħħi dil-ħaġa illi x'ismu u fatti kontajt intervista meta kienu għamlu ċertu akkużi fuqi li kontet illi jiena qed nipponta subajja lejn min hu involut fil-qtil ta' Defni Caruana Galizja f'dan il-każ. U għadni konvint illi hekk hu illi l-persuna waraha huwa xi ħadd involut fil-qtil ta' Defni Caruana Galizja. Inkluż ta' dak li nbagħat il-Jason u li nbagħat il-Simon Busuttil u David Kaza. Xhur ilu, Settembru li għadda, jiena ktibt l-Avukat Ġenerali u tlabta illi ittini kopja tal-inkjesta li saret dwar dan il-każ. Ġifdaqt nitkellmu għaddew iktar minn 5 snin. Ġifieri minn dak kollu. U assumejt kif naħseb li inkorrett illi din l-inkjesta ngħalet. U allura marret l-Avukat Ġenerali. Dak kien fil-bidu ta' Settembru xi kien li ktibtilha jiena. Fil-ġimgħa ta' qabel il-miliet dina tiktib li lura qabdet il-wieħed uffiċjal tal-Uffiċċju tal-Avukat Ġenerali dak kitib li lura u qal li le l-Avukat Ġenerali ma tridx ittik kopja tal-inkjesta bl-iskuża ridikola u banali ngħid jien bħalma tagħmel ta' Sebastian Black illi l-investigazzjonijiet għadhom għaddejjin. Issa, jiena lili ħadd ma kellimni, ġifieri ma nafx daw x'qed jinvestigaw. Ma kieku veret jinvestigaw, nimmaġina xi ħadd kien jibgħat għalija, xi pulizija, xi spettur kienu jkellmuni biex almenu ngħin jew nipprovdi informazzjoni x'naħseb jien li kienet jiġri. U hija unfair ħafna illi din is-sitwazzjoni tħallitek, jiena ngħid illi dal-pjan li kien hemm ma rmexxiex. Imma poġġa numru ta' nies f'periklu. Jiena ħankun ċar jiena marret il-ħadd miegħi pulizija. Dejjem insistejt f'dan. Però jiena ħadd qatt ma ċempel biex jiċċekkja sitwazzjoni ta' sigurtà tiegħi jew tal-familja tiegħi u naf li hija l-istess sitwazzjoni ma' numru ta' deputati oħra li huma frontliners f'dawn l-affarijiet. U naħseb li din hija irresponsabbiltà kbira, jiena biss il-posta tiegħi qas nirċivija jiena tmurant l-armata ilha snin kbar. U nieħu ċertu miżuri jiena biex nipproteġi lil nifsi, ġifieri ma mhux kullimkien. Ġifieri laqas mal-familja ma mhux kullimkien. U naf li sħabi jagħmlu l-istess propju għaliex hemm min għandu il-mezzi, hemm min għandu il-mottiv, hemm min għandu ir-riżorsi biex jekk irid jagħmilli xi ħaġa jagħmilli u jiena ma nixtieqx li la jagħmilha lili, la jagħmilha sħabi u laqas jagħmilha l-familji tagħna. U naħseb li din hija waħda mis-suġġetti li rridu bħala pajjiż naffrontaw
illi rridu wkoll nipproteġu lil min ikun qiegħed jitkellem u jagħmel ċertu affarijiet. Ma nistgħux inħallu ħarrieħ u mbagħad meta jiġilu xi ħaġa ngħidu issa naraw x'nistgħu nagħmlu. Dak li qed biex inżid domanda oħra dik, qed ikollna nuqqas ta' żgħażagħ li jipparteċipaw fil-politika u forsi anke nies ġodda li għandhom ċertu età u ċertu kapaċitajiet. Meta jisimgħu lilek titkellem kif għadek kif tkellimt. In-nies tort ittihom jgħidlek jien ħa nidħol għal speċi dawn l-affarijiet pagi huma redikoli il-verità ta' ministri u membri parlamentari. Kif ħaħeġġu l-aħjar nies għax dan rridu l-aħjar nies aħna jmexxu l-pajjiż. Ara, mhux faċli, però hemm numru ta' affarijiet li nistgħu nagħmlu biex inbidlu s-sitwazzjoni. L-ewwel nett di tal-paga mhux kollox. Ġifieri jiena ikun aħjar li kieku d-deputati għandhom pagi aħjar u l-ministri għandhom pagi aħjar, l-ewwel nett għaliex ikollhom iktar ħin li jiffukaw fuq il-xogħol tagħhom ta' deputati. Jiena personalment jien naħseb xkun hawn insassin inti taqbel li l-deputati jsiru full time. Jiena naħseb li għandu jsiru huwa daqsxejn proċess iktar milli naqbdu naqtaw la rasa hekk. Jiena naħseb illi għandna opportunità għandna numru ta' deputati jaħdmu mal-gvern. Jiena naħseb li dawk l-ewwel mandu jsiru li jmorru jaħdmu full time il-Parlament. U hekk nifitaw kwalunkwe konflitt ta' interess, kwalunkwe kumdita skomda, ikunu l-ewwel grupp ta' deputati li jkunu full timers. Irid ikun hemm arranġament finanzjarju li jkopri l-pagat li għandhom issa u l-onorari tal-Parlament, imma mbagħad dawn ikollhom ukoll benchmarking ta' xi jagħmlu ma nagħmlux fl-opinjoni tiegħi, ġifieri ma jistax imbagħad ikollna deputati full time li ma jitkellmu qatt jew ma jippreżentaw l-ebda mozzjoni jew l-ebda mistoqsija parlamentari, ma trid ikun hemm ukoll dal-iskrutinju pubbliku ta' wieħed x'ikun qed jagħmel. Dik l-ewwel waħda. It-tieni jiena ngħid li rridu nbidlu ukoll. Din l-idea li inti deputatu jisek wieħed tmur tagħmel sa jew titlaq lem. Jien naħseb li għandha jkun hemm l-option li jekk xi ħadd għandu karriera. U jrid ikompli bil-karriera, imma jrid ikun deputat full time ikun jista' jagħmilha. U naħseb li hemm formula tista' ssirli li wieħed ikun deputat full time però mbagħad jagħmel part time il-professjoni tiegħu. U jien ngħid li hija importanti li wieħed jibqa' jżomm il-professjoni mhux biex jaqla l-flus. Għax fil-verità jekk tagħmilha part time inti limitat ħafna tista' tagħmel. Però hija importanti għax jekk ħanieħu jien avukat. Nagħmel ħafna xogħol il-Parlament u nagħmel ħafna xogħol ta' avukat. Min dak li naħdem jiena u n-nies li niltaqa' magħhom fil-professjoni tiegħi, jiena nieħu ħafna idejat ukoll ta' x'għandu jsir fil-liġijiet ta' pajjiżna, kif jitħadmu l-liġijiet ta' pajjiżna, kif qed jinterpretawhom il-qrati ta' pajjiżna, ċertu diffikultajiet li jinqalgħu anke fuq affarijiet żgħar, pereżempju dal-aħħar semmejtina il-mod kif jinħarġu il-mandati ta' sekwestru, pereżempju, jiena naħseb li wasal iż-żmien illi nirranġaw ċertu affarijiet biex ma noħqux inkomplu għaddejjin ċertu inġustizzji li jsiru man-nies li jkunu milquta bil-mandati. U dika inġiba mill-professjoni tiegħi, ma nġibix minn affarijiet oħra. Ġifieri l-istess it-tobba immaġina tabib li f'daqqa waħda dan jieqaf jaħdem ta' tabib u jmur deputat biss. Dana in-knowledge tiegħu dwar il-mediċina, dwar x'qed jiġri fl-isptarijiet, eċetera, eċetera, ħajnqata' minnha. F'daqqa waħda jkun qed jgħid ir-realtà biss ta' membru parlamentari. Ġifieri jiena ngħid li importanti li jibqa' jkollna l-professjonisti li jaħdmu imma li jkunu wkoll deputati. Irridu nsibu dal-bilanċ bejn min hu full time u min mhux full time. U naħseb li għalhekk irridu nimdew nimxu ngħid irridu nagħmlu fuq medda ta' 10 snin naqilbu l-Parlament il-membri parlamentari jkunu bi professjoni membri parlamentari iktar milli tabib jew tobba jew avukati jew periti jew inġiniera jew għandna diversi llum naħseb li għandna l-iktar parlament li qatt kellu professjonijiet u karigi differenti anka mal-gvern u f'istituzzjonijiet oħra llum għandna ħafna liema pereżempju fil-Parlament. Jiena naħseb pereżempju irridu nindirizzaw il-kwistjoni tal-ħinijiet tal-Parlament pereżempju. Ma jistax ikun ikollna Parlament filgħodu jekk għandna minnu għalli memorjal hemm fil-klassi. Iżda semma, jiġifieri jħalli it-tfal lampa u stampa bħalma jiġri xi kultant sfortunatament fil-budget, jiena naħseb li hija unfair. Illum irranġajna ftit il-ħinijiet għax il-Parlament sar jibda aktar kmieni, sar jibda fl-4 u jispiċċa fis-7 u nofs. Fiha l-vantaġġi tagħha u fiha l-iżvantaġġi tagħha. Jiena personalment għandi tfal żgħar u dak il-ħin kont tara tfal. Ġifieri min qal li dal-ħin huwa adattat għat-tfal żgur ma naħsibx li kienet għandu tfal u qed jipprova jgawdihom. Infatti meta
saret dil-ħaġa kien hemm persuna partikolari deputat mhux insemmi ismijiet, imma kienet qalet isma' it-tfal tagħkom intom x'fiex intaraw fil-11 ta' bil-lejl biex mhux ovvja li dak il-ħin inti tittoqgħod ma' tfal forsi jagħmlu homework miegħek jew inkella toħodhom x'imkien. ġurnata kif. Jiġifieri hemm numru ta' affarijiet fil-Parlament li għandna bżonn inbidlu. Di waħda mir-raġunijiet għalfejn il-ħafna miżgħażagħ ma jridux jidħlu fil-politika. Jiġifieri jiena ma nemminx li ma jridux jidħlu fil-politika għax il-politika hija kontroversjali jew inkella għax noqogħdu nirrabjaw ma' xulxin u forsi ngħiru xi ftit il-xulxin. Jien ma naħsibx li minħabba f'hekk. Illum ħafna żgħażagħ mill-ewwel ġurnata li jitlu fid-dinja tax-xogħol għandhom pagi tajbin. U għandhom ukoll ċertu kwalità ta' ħajja. Ġifieri llum hawn il-fenomenu illi ħafna żgħażagħ ma jridux joqgħdu jaħdmu l-eksa tard bil-lejl, iridu xogħol mid-9 sal-5. Jiena nara fil-professjoni tagħna ta' avukati. Ġifieri nisma' stejjer ta' avukati li ma jridux ma jifhmux illi inti tiltaqa' ma' klient filgħaxija. Tard filgħaxija l-uffiċċju, jekk mhux taħansitra fil-weekend. Ġifieri hemm daqsxejn di l-kultura anke tax-xogħol kif tax-xogħol. Dija tajba, mhux qed ngħid li hija ħażina, ġifieri llum iż-żgħażagħ min għadu jibda jaħdem jfittex li jkollu bilanċ bejn ix-xogħol u l-ħajja personali tiegħu. U dik hija importanti ħafna x'aħna forsi trabbejna. Aħal ix-xogħol kważi l-ewwel, mhux l-ewwel imma mhux ix-xogħol l-ewwel, jekk ġik ix-xogħol għamlu. Issa jekk dom sal-10 ta' bil-lejl għaddej jew ħdimx fil-weekend u ċaħħat minn li toħroġ mal-mara jew mat-tfal. Jekk ġi x-xogħol għamlu aħna mrobbin u naħseb di hija kultura tal-Malti li aħna kien jista' jkun naħdmu nippruvaw nipprovdu għall-familja b'mod tajjeb u li jisuq u naħsbu għażejjed jiġifieri ngħid jiena. Illum hemm dil-kultura. Jien naħseb li hawn żgħażagħ li huma interessati fil-politika, però il-ċirkostanzi ta' kif wieħed jidħol fil-politika u l-konsegwenzi tal-politika fuq il-familja u fuq il-professjoni ma tistax taħrab minnhom. Ġifieri illum jekk tara l-Parlament għandna nuqqas kbir ta' tobba pereżempju. Ġifieri hemm ċertu professjonijiet li huma neqsin ukoll mill-Parlament. Mhux qed ngħid li ħażin li għandna ħafna avukati, jien ngħid għandna bżonn ħafna avukati u għandna bżonn avukati li huma l-speċjalizzati f'ċertu oqsma ngħid jien għax illum bil-liġijiet li konna qudiemna jiena ġieli nara liġijiet. Milux kien hemm liġi dwar il-cryptocurrency. Realtajiet li qed jiġru. Jiena provajt naqra ma fimtix. Jiġifieri jien ma nifhimx dak is-suġġett u ma naf il-ħadd fil-Parlament li hu xi espert dwar hekk. Jiġifieri għandna dawn in-nuqqasijiet. Jien naħseb li l-ġenerazzjoni tal-lum tinteressa ruħha ħafna fil-politika u jsegwu ħafna iktar milli nimmaġinaw. Segwi bil-mod tagħhom ma jkunu jafu x'qed jiġri bieħed u ieħor. Però mhix kompatibbli mal-professjonijiet tagħhom, mal-karriera tagħhom u anke maċ-ċirkostanzi personali tagħhom. Ftit ilu kellna il-każ ta' Daniel Meli fejn żagħżugħ intalab biex jiġi estradit ġewwa l-Amerika. Inti fost l-oħrajn u kien hemm ukoll xi nies oħrajn hemm naħseb kemm milli nista' nifhem ħdimtu l-ispeċi bniedem hekk ikun akkużat ġo pajjiż irid jinstama' l-każ ġo pajjiż mhux imur x'imkien ieħor. X'ġara eżatt u nbidlitx il-liġi biex in-nies Maltin ikunu protetti ġo pajjiżhom milli forsi jista' jkun nibagħtuhom x'imkien ieħor? Ara, ħanejt biċċa dwar Daniel Meli, imma mbagħad nitkellem mod in ġenerali dwar hekk. Għax jidhirli li għatem il-każ pendenti qorti. U jiena ma rridx ninstema' li qed nipprova ninfluwenza l-qorti għalkemm biex inkun qedlek kollox. Jiena tlajt nixed fil-każ ta' Daniel Meli u li qed ma qed xejta barra minn hawn qed dak li qed kont diġà qed fil-Parlament u fil-pubbliku. Aħna għandna sitwazzjoni fejn barranġament bejn għad kbir ta' pajjiżi, jekk xi ħadd ikun għamel ċertu reati, tista' tintalab l-estradizzjoni ta' dak li jkun. Jiġifieri il-pajjiż jiġi talba minn pajjiż ieħor, dak il-pajjiż ieħor jgħid lill-pajjiż għandek dal-persuna jiena rridu għax irrid nakkużah b'dawn l-affarijiet u allura ibatu fil-pajjiż ieħor. Għandna liġi dwar hekk, għandna trattati dwar hekk u għandna arranġamenti internazzjonali dwar hekk biex nissimplifika ftit. Fil-każ ta' Daniel Meli kien suspettat mill-Istati Uniti tal-Amerika li għamel ċertu reati li marbutin ma' software, ma' servers u dawn l-affarijiet. Jiena milli fimt jiena, il-Gvern Amerikan talab li tinfetaħ inkjesta Malta, jinġabru provi għaw Malta, dwar Malti u dwar reat li sar f'Malta.
għalkemm għandu effetti Fuq barra minn l-Amer- Malta. Però bħala fatti jidher li waħda jaqbel reġim li dan Malta. li għamlu għaw Malta b'affarijiet li għadin għaw Malta u wara il-provi inġabru f'inkjesta f'Malta. Il-Gvern Amerikan talab l-estradizzjoni tiegħu biex ngħidha fil-qosor Daniel Meli aċċetta li jiġi estradit u aħna sa ftit ilu kellna regola fil-liġi tagħna li tajt li jekk inti pajjiż jitlob l-estradizzjoni tiegħek u inti taqbel ma jistax ikollok ripensament, ma sax terġa' taħsibha minn ġdid. U lanqas tista' tappella. Ma sax biddel femtek. U jekk tgħid iva, ma tistax tappella minn dik id-deċiżjoni x'imma tkun attiva. U allura dan Daniel Meli meta qal iva f'ċirkostanzi anka ta' saħħa partikolari tiegħu ġi f'sitwazzjoni fejn wara rrealizza illi jisma' ma kellix ngħid iva jiena u ma naħsibx li għandi ngħid iva. U spiċċa fis-sitwazzjoni illi ma jistax jirtira dik l-iva tiegħu, dak il-kunsens tiegħu. Issa dak każ partikolari ħafna kif żviluppa illi jista' jkun hemm ripetizzjoni tiegħu. U allura meta ġara dan il-każ, minna ma nidħol fuq ikkandux ħtija jew le, ġvina jkandu ħtija. Tista' bħati imur il-ħabs, m'għandix diffikultà dwar hekk jiena. Mhux fuq qed nitkellem jiena. Qed nitkellem fuq is-sitwazzjoni partikolari ta' xi ħadd li huwa akkużat Malti jew Malta li tintalab li jintbagħat 700,000 mil il-bot minn pajjiżu biex jiskonta sentenza u jgħaddi proċess. Meta ġara hekk, il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech kien talab li jiltaqa' mal-familja, iltaqa' mal-familja, jien kont preżenti u ddiskutejna magħhom din is-sitwazzjoni partikolari. U ħassejna illi bħala partit għandna nieħdu pożizzjoni illi isma' dana evidenti li hemm difett fil-liġi Maltija li tpoġġiet lil dażżagħżugħ f'dis-sitwazzjoni partikolari. Aħna jidhirna li l-liġi għandha tinbidel biex tindirizza propju dawn is-sitwazzjonijiet u għedna wkoll illi jidhrilna illi jekk xi ħadd ikun wettaq reħta u Malta bi provi li nġabru għaw Malta u ċittadin Malti, anke jekk mhux ċittadin Malti, ma jagħtaw Malta. Jidhrilna li aħna il-sistema tal-ġustizzja tagħna għandha tagħmel xogħla u jitressaq għaw Malta. Kif jiġri f'ħafna każijiet oħra, ma naqbdux aħna jekk xi ħadd tagħmel reat li jaffettwa x'imkien jew naqbdu nibatuh. Għax dik kwistjoni ta' sovranità. Ġifieri li l-Istat Malti jeżerċita l-funzjoni tiegħu illi ifittex il-mina kun għamel xi ħaġa ħażina u jipproċessaha Malta. Il-gvern kien irreaġixxa u kien esprima qbil magħna fuq il-punt illi din il-liġi trid tinbidel. U infatti din il-liġi biftejn bejn iż-żewġ naħat tal-Kamra u rrid ngħid li b'kooperazzjoni sħiħa kif nagħmlu f'diversi okkażjonijiet aħna, din il-liġi inbidlet. U allura llum il-liġi tajt illi xi ħadd li jkun akkużat li jkun qed tintalab l-estradizzjoni tiegħu u jgħid iva dan illum għandu dritt wara ċertu żmien jaħsibha u jbiddel femtu. U għandu dritt jappella minn dik id-deċiżjoni. U għamilna din liġi daħlet fis-seħħ. Infatti dan Daniel Meli uża dik il-liġi biex jirtira l-kunsens tiegħu u l-każ tiegħu jerġa' jinstema'. Mhux il-każ jekk hux ħati jew le. Mhux hekk Il-każ jekk għandux jiġi estradit jew le, ġifieri hawn mhux qed nisimgħu provi x'għamel dik relevanti. Jekk hix kwistjoni li dan jiġi estradit lejn l-Istati Uniti tal-Amerika biex jgħaddi ġuri hemmhekk u jmur ħabs hemmhekk. Fuq dik qed nitkellmu aħna, mhux fuq x'għamel. Illum hemm dal-proċess għaddej. Ġifieri llum il-Qorti tal-Maġistrati qed tisma' l-provi dwar jekk dan Daniel Meli għandu jiġi estradit jew le. Jiena tlajt nixed, irrepetejt dak li qed hawnhekk jiġifieri li jidhirli illi jekk hu għamel ir-reat hawn Malta, il-provi qegħdin hawnhekk, meta ma telaqx minn hawn, dan l-ewwel m'għandu jiġi proċessat hawn Malta għax inkella nkunu qed ngħidu illi s-sistema tal-ġustizzja tagħna nħalluha on pause, ngħidu hija issa jagħmilha ħadd ieħor. Le, jekk aħna nemmnu fis-sistema tal-ġustizzja tagħna u jiena nemmen fis-sistema tal-ġustizzja tagħna bid-difetti kollha tagħha. Jien nippreferi s-sistema tal-ġustizzja tagħna milli dik ta' xi pajjiż ieħor. Mhux hekk. Għax nippreferi lil pajjiżi. U nippreferi lil pajjiżi għax jiena nemmen li gvern wara ieħor għamel li seta' minn ħafna u minn ftit u minn forsi ħadu xi ftit lura wkoll mill-aħjar biex ikonna sistema tal-ġustizzja tajba. U allura jiena nippreferi li
Daniel Meli jgħaddi ġurja u Malta u jiskonta sentenza u Malta milli jintbagħat f'pajjiż ieħor b'sistema ta' ġustizzja differenti u b'distanza minn mal-familja tiegħu kbira. Jiena naħseb illi dik kwistjoni ta' sovranità u indipendenza, il-pajjiż naħseb li għandu jinsisti li dan il-każ jinstema' hawn Malta. Issa x'tiddeċidi l-qorti, dik tiddeċidi l-qorti mhux qed ngħid jiena x'għandha tiddeċidi l-qorti u ma nipretendix li jiddeċidi qorti. Jiena r-rwol tiegħi huwa illi nara li l-liġijiet ta' pajjiżna fejn ikun hemm bżonn jinbidlu u fejn ikun hemm sitwazzjonijiet bħal daw insemma' leħni. Mhux inġiel il-ħadd insemma' leħni. Daqshekk, ġifieri ngħid li l-waħda l-iktar ħaġa importanti tal-politiċi huwa li jitkellmu. Ġifieri jdejquni l-politiċi li Dejjem kwieti. dejjem kwieti ġifieri hemm politiċi ngħid inħares lejn dan ma ngħid dan ma nafx jaħseb Ħadd ma għamel xi ma nafx ħaġa. jaħseb, ġifieri dik hija problema u għandna dil-kultura fost il-politiċi f'Malta illi kważi jgħidu leħ ma titkellimx toqgħod kwiet. Le, naħseb in-nies għandhom dritt ikunu jafu. Inti x'taħseb fuq iċ-ċirkostanzi jkun għaddej minnhom il-pajjiż. Issa inti bosta drabi tiġi akkużat li int parti mill-NGO Repubblika. Issa ovvjament wieħed jirrikonoxxi li dan l-NGO kien strumentali biex inkixfu numru ta' skandli kbar fil-pajjiż, però oħrajn jgħidu l-ispeċi jisom daw dejjem tal-Labor jattakkaw biss. X'taħseb fuq da? Ara, biex nifhmu ftit id-ċirkostanza għandi bidu naraw ftit Repubblika minn fejn twildet. Wara l-assassinju ta' Daphne Caruana Galizia, kien hawn grupp ta' nies, inkluż politiċi tal-Partit Nazzjonalista, illi ħarġu fuq quddiem u qalu isma' dis-sitwazzjoni ma tibqa' sejrek, hemm ċertu affarijiet li jridu jinbidlu, hemm ċertu azzjonijiet li jridu jinbidlu, aħna nibdew nikkampanjaw biex dawn l-affarijiet jinbidlu. U jekk tara anke l-ewwel protesti li ġew organizzati, l-inċidenti li kien hemm, da kien hemm grupp partikolari ħafna. Kien hemm ftit politiċi, però kien hemm ħafna oħrajn li ma kinux fil-politika U ħassew il-bżonn li u ħassew il-bżonn illi jibdew jipprotestaw. Ġifieri din mill-ewwel ġurnata ta' mhux qed ngħid illi laħqu għaddew xi sentejn biex ġew dawn l-affarijiet. Ġifieri niftakar wara l-ewwel protesta konna morna quddiem id-depo tal-pulizija. Fost oħrajn, ġifieri l-ewwel bniedem li poġġa bil-qiegħda, ma kienx attivist, kien qassis. Ġifieri naf minnu jiena, ħabib tiegħi minnu, ma dan ma kienx miftijaj miegħi li ħajkun hemmhekk, ġifieri, jiena mort u dak kien qed hemmhekk jipprotesta u kien l-ewwel bniedem li poġġa bil-qiegħda jipprotesta. Ġifieri kien hawn dan is-sentiment illi isma' issa nqabżet il-linja u xi ħaġa jrid isir. Biż-żmien dawn il-nies bdew jorganizzaw ruhom fi gruppi differenti. Occupy Justice, Civil Society Network, kien hemm grupp anka kien jsejħu lilhom il-Kennisa. U bdew jieħdu numru ta' inizjattivi, protesti hemm, protesti law, bdew isiru l-vigils kull xahar, b'diskorsi, b'tqejjed tal-fjuri, b'nies imorru f'kull ħin tal-ġurnata jaraw li hemm il-fjuri quddiem il-mafkar ta' Daphne Caruana Galizia. Ġifieri kien hemm dal-moviment. Sakemm eventwalment daw il-grupp ta' nies iddeċidew li waqfu Repubblika. Jiena ngħid li kienet ċaġa tajba li sarek, tgħidli inti kellekx taqsam ma' l-twaqqif ta' Repubblika, le ma kellix naqsam ma' twaqqif ta' Repubblika għalkemm hija kien wieħed mill-fundaturi ma kellix naqsam ma kontx involut fit-twaqqif ta' Repubblika, però dejjem appoġġajt il-fatt illi għandna bżonn NGO f'pajjiżna jew iktar minn waħda illi jitkellmu dwar il-kwistjoni tal-governanza fil-pajjiż u tar-responsabbiltà politika. Ġifieri jekk ikun hawn xi NGO oħra li tagħmel dak il-rwol, jien inkun favorita. M'għandi l-ebda diffikultà, ġifieri, u naħseb hemm bżonna anke għall-Partit Nazzjonalista li jkun hemm hekk. Ġifieri l-Event Repubblika kien hemm anke ċirkostanzi fejn kritikat lill-Partit Nazzjonalista, ġifieri minkejja li jiena qiegħed fil-Partit Nazzjonalista u kont għadnu ser nibqa' fil-Partit Nazzjonalista, ġifieri li l-partiti jkun hemm xi ħadd watchdog fuqhom, ġifieri in-nies ġew ma' watchdog fuq il-partiti, imma in-nies organizzati li jitkellmu fuq il-partiti u x'jidhirhom li hu tajjeb u x'inhu ħażin, ma tantx kien hawn dil-kultura. Allura li fl-aħħar hemm xi ħadd li jservi ta' watchdog, naħseb li huwa importanti ħafna. Repubblika għamlet ħafna xogħol, naħseb li daħlet ċertu sensittività għal ċertu issues illi qabel in-nies kienu jinjoraw,
inkluż ċertu abbużi, u naħseb illi rridu nkatru dil-kultura ta' iktar nies illi jitkellmu individwalment u b'mod organizzat. Jiena ma nistax ngħid li għandi xi forma ta' influenza fuq Repubblika, npoġġiha hekk. Jiġifieri naħsibha fuq dwar Repubblika għandi opinjoni ġifieri mhux ngħid li x'ismu u xi kultant ġieli ma naqbilx ma' ċertu affarijiet li jgħidu jew il-mod kif jgħiduha. Iktar kwistjoni ta' naħseb jiena illi wieħed jekk jiġi mitlub jgħid opinjoni. U naħseb li kien hemm diversi okkażjonijiet fejn min talabni minn personalment minn oħrajn x'taħseb fuq di u jiena ngħid l-opinjoni tiegħi. U din l-istess opinjoni tkun l-istess opinjoni li nkun qed ngħid normalment fil-partit. Ġifieri ma tkunx differenti għaliex naħseb ċertu affarijiet huma ċarissimi x'għandha tkun il-pożizzjoni ta' dak li jkun. Jiena m'għandix l-ebda sehem f'Repubblika, nirrispetta u nammira ħafna xogħol li jagħmlu, inħeġġiġhom ikomplu għaddejjin u nħeġġiġ il ħadd ieħor. Anke li forsi li għandu opinjoni politika differenti minni, illi jorganizza ruħu bil-mod kif jorganizzaw Repubblika, ġifieri m'hemm xejn ħażin illi ikun hemmhekk. U naħseb illi din l-idea pereżempju dal-aħħar illi jkollna dal-ħafna tielet qed jisebba tielet partit. Telet partit Jien naħseb mhux tielet partit għandna. Għandna gżus ta' partiti. Għandna purċissjoni partiti żgħar illi jisom daw m'għandhomx partit fil-verità, mhux iħossuhom konti. L-ewwel f'Malta biex ikollok partit, inti trid tkun organizzat. Jekk m'intix organizzat fuq livell lokali, int ma teżistix bħala partit, sfortunatament. Il-partiti f'Malta huma b'saħħithom għax tmur f'liema lokalità tmur, jekk issaqsi lin-nies min hawn il-Partit Nazzjonalista, n-nies kapaċi jgħidulek kellem il-dak. Speċjalment fl-Irħula. Ġifieri il-Partit Nazzjonalista u anke l-Partit Laburista huma organizzati ħafna. Għandhom kumitati li huma attivi, għandhom il-kandidati tagħhom li jduru, għandhom kull kandidat għandu grupp ta' nies li jgħinuh. Il-fatt li għandek il-kunsilliera lokali. Il-partiti iż-żgħar m'għandhomx dal-engagement ma' nies ta' kuljum. Qegħdin fi sħaba biex ngħid hekk, ġifieri. Iż-żewġ partiti l-kbar għandhom dawn l-eruq li jiena ngħid li huma permanenti, ġifieri mhux xi ħaġa tista' teqret. L-eruq ta' żewġ partiti l-kbar tant huma mifruxin fil-lokalitajiet illi jiena nara pereżempju meta jkun hemm kwistjonijiet fuq livell lokali. Anke fl-iċken lokalitajiet f'Malta. Nassigurak jien illi kwistjonijiet anke fl-iċken lokalitajiet f'Malta jinħassu fuq net tal-partit. Għaliex? Għax il-partiti, iż-żewġ partiti, huma ankrati man-nies fil-lokalitajiet. U dik tagħmel is-sitwazzjoni fil-pajjiż ħafna aħjar minn demokraziji oħra, għandna ħafna demokraziji fl-Ewropa, illi huma t-tmexxija tal-partit u l-organizzazzjoni tal-partit huma maqtuwajn ħafna minn nies. Ġifieri, pereżempju l-Ingilterra għadhom dil-kultura tagħna li huma organizzati fuq livell lokali. L-Italja wkoll għandhom dil-kultura, imma għandek ħafna pajjiżi oħra li mhumiex hekk. U għall ħares tintilef dik. Ġifieri l-partiti jibqgħu kontrollati minn nies għax hemm din l-organizzazzjoni. U almenu fil-PN nista' ngħid jiena għandna kumitati li pereżempju jieħdu pożizzjonijiet fuq ċertu affarijiet u jimbuttaw pożizzjonijiet fuq ċertu suġġetti. Għandna pereżempju meta tiġi pereżempju l-Istorja Ġenerali, għandna kumitati li jippreparaw il-punti għall-programm elettorali aħna. Ġifieri jiena f'kumitat sezzjonali partikolari organizza laqgħa għal kulħadd min irid jiġi jsemmi l-punti dwar il-programm elettorali. U jagħmluha, u jibgħatu rapport wara. Jiġifieri mhux lakemm tajt illi għandek partit, tista' twaqqaf partit kemm trid. U semma l-ħogu sewwa tagħmel, però mbagħad kif ħadd organizza ruħek? Kif ħadd organizza ruħek? X'inhu l-effett tiegħek fuq in-nies fil-lokalità? Kif qed jirnexxielek tisma' x'qed jgħidu n-nies fil-lokalità u titraduċiha f'azzjoni politika? Dan huwa il-mod kif jaħdmu l-partiti jew Malta. Jiena ma naħsibx li hemm xejn ħażin li jkollna t-tielet partit, però għandi dubju fuq ċertu argumenti li jsiru dwar kwota nazzjonali, dwar li bil-forsi ikollna t-tielet partit fil-Parlament. Le, skużi. Għandu jkollna t-tielet partit fil-Parlament jekk nisifu ta' għalih. Ma nix indaħlu t-tielet partit fil-Parlament, sempliċement biex ikunu daħħalna t-tielet partit fil-Parlament, għax imbagħad tkun kontra d-demokrazija li jsirek. Jiġifieri tajjeb li inbidlu s-sistemi elettorali tagħna biex nagħmluha possibbli li ħafna aktar nies jipparteċipaw, però fl-aħħar mill-aħħar irridu nirrispettaw
dak li jiddeċidu n-nies. n-nies. Wara kollox, f'Malta kellna partiti oħra, ġifieri sa' 60s kellna partiti oħra u riċentement kellna partiti oħra li mhux ġew eletti imma forsi daħlu b'arranġamenti partikolari. Ġifieri kellna meta kien hemm iż-żewġ deputat wieħed tal-Alternativa Demokratika illi kien tal-Partit Laburista u spiċċa deputat tal-Alternattiva li huwa Wenzo Mintov, il-mħallef Wenzo Mintov, u iktar riċenti kellna żewġ deputati li ġew eletti mal-Gvern Nazzjonalista li kienu fisem il-Partit Demokratiku. Dak kien arranġament speċjali li kien sar. Jiġifieri jekk il-nies jivvotaw it-tielet partit, iva għandu jkun fil-Parlament. Anka din l-idea ta' jisu nagħmlu kwota speċjali skużi, ġa teżisti il-kwota teżisti f'kull lokalità. Aħna għax issa xirridu li fil-Parlament ikonna min ma jkunx ġab il-voti meħtieġ biex jitlu fil-Parlament, jiena naħseb li tkun antidemokratika dik. Ġifieri. Ma sabanda tkun għal tan-nisa wkoll, jitla kulħadd minnu kapaċi jien nemmen. Dak argument u hemm naħseb li għandna fejn intejbu is-sistema, ġifieri jiena waħda mill-kritiċi li nagħmel dwar il-Parlament hija li żidna n-numru ta' deputati, inkluż numru ta' nisa. U tajjeb, ġifieri jiena ninnota d-differenza meta madwar il-mejda qed niddiskutu liġi, nkunu kollha rġiel u ikun hemm mara jew tnejn. L-affarijiet xi kultant tarhom joħorġu differenti. L-inklinazzjoni ta' argument tiġi differenti. Għatax jesponuna l ċertu realtà li aħna ma nkunux qed naraw. Mhux l-ewwel darba. Li nara ħażin huwa li l-Parlament għamel din il-bidla, però mbagħad m'hemmx li d-deputati nisa u li l-irġiel ukoll ikunu aħjar f'xogħol. Ġifieri llum għandna sitwazzjoni fejn deputati li jagħmel kollox. Feta m'għandu l-ħadd fuq min idur biex jagħmel ċertu riċerka. Pereżempju, assolutament l-ebda ġifieri sosten. Rajt, jekk titlob il-ħadema tal-Parlament jgħinuk f'ċertu affarijiet, però m'għandek il-ħadd miegħek inti tal-fiduċja tiegħek li tista' tqabdu pereżempju jagħmellek riċerka dwar ċertu affarijiet biex inti tipprepara pożizzjoni studjata dwar liġi jew dwar emendi. Jiena nista' ngħidlek kif noperaw aħna fil-Partit Nazzjonalista. Aħna kull deputat jipprova illi fejn hemm liġijiet li jrid ibiddel jagħmel emendi għalihom. Però mhux kulħadd huwa avukat. Aħna għandna pool żgħir ta' nies, jiena wieħed minnhom, illi jekk deputat irid jagħmel xi emendi għal liġi. Jiġi għandi, importa tenni f'di. Illu iva npoġġi beda jew niktiblu. Ġieli ktibt emendi jiena għal liġijiet li ma nifhimx fihom, nkun sempliċement qed nistudjhom dak il-ħin u nara u niċċekkja u niddrafti affarijiet ma' dak li jkun. Ġifieri għandna dan nuqqas ta' riżorsi biex wieħed jaqdi xogħlu tajjeb. Issa hemm ftit ilu l-Partit Nazzjonalista ġie kritikat minn Labour u Roberta Bella, speċi intom akkużawkom kważi li bħala partit ħdimtu biex Dr. Zammit Lewis ma jilħaqx imħallef fil-Qorti Ġenerali tal-EU. Daw huwa vera minnu jew dax mażluħx huma. Assolutament. Le, però għamel l-isbaq. Jiena ngħid li għamel apposta. Jiena ngħid li umiljaħ apposta. Jiġifieri naħseb kien ovvju għal kulħadd illi Dr. Zammit Lewis fil-waqt li huwa avukat tajjeb, però mhux avukat illi għandu il-knowledge u l-expertise biex ikun imħallef tal-Qorti Ewropea. Naħseb dik kienet ċara kulħadd. Jiena kont saqsejt isma' x'inhu huma l-kriterji. Xi fittxu meta jiġu biex jażlu mħallef għall-Qorti Ewropea. U dawn normalment ikunu jew esperti fil-liġi Ewropea, Dr. Zammit Lewis mhux. Biex qed inqas mill-merti tiegħu bħala avukat, imma bħala fatt. Jew inkella ikunu nies illi servew f'karigi għolja fil-ġudikatura ta' pajjiżi oħra, mħallef, imħallfin, prosekuturi ġenerali, dat tip ta' karigi li jkunu missew mal-liġi Ewropea mill-bidu sal-aħħar. U allura meta ġiet il-ħatra proponuta l-ħatra tiegħu inkun ħadd il-pożizzjoni isma'. Da mhux se jgħaddi. Ma jien m'għandel fejn nagħmel xejn u ma bil xejn fattiera biex da ma jgħaddix u mhux ir-rwol tiegħi li nagħmel. Tara hemm proċess stabbilit bit-trattati tal-Unjoni Ewropea, hemm kumitat li jintervista l-applikanti u meta mara l-intervista dana m'għaddix. Jiena meta irreaġixxejt qed isma' dik kienu jafu li mista' jgħaddi għalfejn battuh. Għalfejn toqgħodu timilju il-pajjiż biex tibgħatu kandidat li tafu li mista' jgħaddi. Jien ma kontx sorpriż li jakkużawna li għamilna ġaġa u jiena ma kellimt il-ħadd, ma ktibت il-ħadd u ma assolutament xejn. Ġifieri, qed biss l-ovvju
fl-opinjoni tiegħi. U l-ovvju mhux jien biss kont qed ngħidu, qed jgħidu diversi. li Jekk tara sħabi l-avukati waħed l-istess kelma kien qed jgħid, speċi x'inhi din il-ħaġa li nibagħtu lil Dr. Zametlu wisal dil kariga. Irrid ngħid illi ma kienx l-ewwel darba li xi ħadd m'għaddix, ġifieri aħna kellna anka nies għolin fil-ġudikatura illi marru għall-intervisti u m'għaddewx. Forsi għaliex. Aħna nippretendu li jisu di xi għażla tal-Istat Malti biss u dak li nażlu aħna Huwa tajjeb. huwa tajjeb. Fl-Unjoni Ewropea l-affarijiet ma jaħdmux hekk. Fl-Unjoni Ewropea hemm ċertu livelli, ċertu standards li jekk inti ma tilħaqhomx, ħajjgħidulek li ma lħaqthomx. Mhux se jgħalqu għajnejhom bħalma nagħmlu hawnhekk u ngħidu Tkellem il-da kulli. u tgħaddi tilla-pazza. Ma taħdimx hekk. U naħseb jien ma kienx sorpriża li ma għaddix, ġifieri, assolutament l-ebda sorpriża ġifieri. U naħseb ħafna nies ma ħadux b'sorpriża li ma għaddix. Good luck tehem kieku għadda m'għandix diffikultà, ġifieri hemm kont ngħid kieku għadda. Għadda, ġifieri, imma hija unfair li jiġi akkużawna illi aħna minna xi assolutament xejn minn dan. Issa ixju oħra li ġilet hija tal-liġi tal-anti-slap, forsi tispjegalna daqsxejn x'inhi għax hawn minn mbagħad jargumenta jgħidlek mala sewwa ġurnalist jista' jaqbad jivventa xi ħaġa fuq xi ħadd u da jieħel multa żgħira. U forsi jkun irrovina karriera ta' politikan. Qed inħawdu ftit żewġ suġġetti. Inti għandek spjegalna daqsxejn. Inti aħna f'pajjiżna għandna sistema jekk xi ħadd jikdeb fuqi, jien nista' nagħmillu libell. Issa fuqi differenti milli jikdeb fuq persuna privata, ġifieri jiena bħala persuna pubblika, in-nies għandhom iktar ġiet jikkritikawni u jgħidu affarijiet fuqi, u forsi anke affarijiet li huma kattivi fuqi, mhux bil-fors huma libellużi, għaliex peress li jiena għandi dar rwol pubbliku, bħal ħafna oħrajn, aħna ovvjament soġġetti għal kritika u l-iskrutinju ħafna iktar wiesa. Mhux hekk. Allura, jekk xi ħadd jikdeb fuq jista' jagħmilli libell, jien nista' nagħmel libell. U fil-libell jiena nressaq il-prova li dak li qed jgħidek il-persuna mhux vera u għandu ċ-ċans iressaq il-provi li huwa vera. U allura hemmhekk toħroġ il-verità, il-prova tal-verità tal-fatti, jew inkella li kien kumment ġust, li kien l-opinjoni onesta tiegħu. Ġifieri jura l-affarijiet u qal jiena l-opinjoni tiegħi hija di fuqu, dan mhux tajjeb, korrott jew ma nafxix. U hemmhekk jiddeċiedi il-maġistrat jekk hux libellus jew le. Għandna sistema ta' multi, ġifieri teħel penali talli tkun illibellajt lil xi ħadd. Għandna sistema li hija ħafna ħjar minn qabel, ġifieri ninnota li l-libellu sar idumu inqas żmien biex jiġu deċiżi. Propjament fil-liġi tagħna għandna sistema qabel ma tibda kawża li suppost issir medjazzjoni jew tiġi offruta l-medjazzjoni. Jien informat illi dil-famuża klawżola tal-medjazzjoni qatt ma ntużat. Mhux ma jkunx hemm libelli li jiġu solvuti, jkun hemm libelli li jiġu solvuti, però bil-medjazzjoni mhux biex kif nafu aħna b'mod organizzat. U allura għandna dawn il-liġijiet. Tista' targumenta fuq jekk il-penali tal-10,000 jew ma nafx kemm 15,000 u mhux biżejjed jista' jkun barra minn Malta l-Ingilterra tista' teħel mijiet ta' eluf fuq ċertu libelli. Imma f'Malta għandna din it-tradizzjoni legali li l-libelli jinħadmu b'dan il-mod. Hija liġi ġiet aġġornata ftit ta' snin ilu. Jiena kont kritikajt għaliex kont argumentajt li għandu jkun hemm dil-miżura fejn anka jekk inti tillibella lil xi ħadd li hu mejjed tista' tinstabħati, ġifieri jekk tajjel lil xi ħadd li miet b'ċertu affarijiet, inti l-eredi jistgħu jagħmlulek kawża. Mbagħad insomma kien itlaħaq kompromess kif għandha tinkiteb dil-biċċa u qiegħda hemm mhux eżatti kif rittajjin, għax jiena nemmen ħafna illi kemm jista' jkun fuq il-persuni li ġew nieqsa noqogħdu lura. Ġifieri jiena mhux qed ngħid li xi ħadd li għandu xi rwol storiku ma tikkritikax imma kemm jista' jkun fuq persuna mejta tgħid it-tajjeb biss. Nikkum bat tittara mill-storiku tista' tgħid affarijiet mill-storiku dwar il-persuna, ma kemm jista' jkun saħħtu nieqes wara kollox anke b'rispett lejn il-familjari tiegħu. Kemm jista' jkun ma dak u fatu jiena qatt ma nsemmi xi ħadd li ġie nieqes jew hekk fil-kritika tiegħi. Mela dak huwa l-libell. Però fl-aħħar snin żviluppa s-sitwazzjoni
fejn xi ħadd illi jkun għal xi ħaġa, normalment ikun ġurnalist, ma jkunx politiku, Mhm. jikteb artiklu, jagħmel investigazzjoni dwar xi ħadd, u jkun xi ħadd li għandu il-poter u għandu l-flus. U dak il-persuna minflok jiġi riffaċċat kawża u Malta, allura jaf ir-regoli x'inhuma, jaf l-ammont x'inhu, għandu aċċess, jispiċċa b'kawża kontrih f'xi pajjiż ieħor inbiegħed. Jagħmlulu kawża l-Ingilterra, jagħmlulu kawża jien naf fl-impajjiż l-Amerika, whatever. Fej regoli huma differenti u mhux jagħtem biex u biex tqabbad avukat iwieġeb biss għal dik il-kawża trid Eluf kbar. 20,000. U jekk tista' bħati teħel 20,000. Però allura daw qed jagħmlu ilek apposta lilek Biex ma titkellimx. biex inti kollok tirtira dak li ktibt anke jekk tibqa' temmen dak li ktibt. U kellna sitwazzjoni ta' Malta fejn ġurnalisti inkluż gazzetti ewlenin, Times, saru kawżi kontrihom. Kien hemm ċirkostanzi fejn il-gazzetti għax kienu f'sitwazzjoni prekarja kellhom kontra rida tagħhom jirtiraw dak li għamlu, u kien hemm ċirkostanzi fejn il-kawżi saru, inkluż kontra persuni. U allura għandna dis sitwazzjoni. Aħna konna wieħed minn dawk il-pajjiżi li dejna argumentaw di trid tinbidel, ma jistax ikun illi isiru dak tip ta' kawżi. U infatti jistejħu kawżi kontra kawżi strateġiċi kontra l-parteċipazzjoni pubblika. Għaliex, għax dawet jagħmlulek b'mod strateġiku biex lilek jaqululek ħalqek ma titkellimx fil-pubbliku. Jaqululek ħalqek ma tipparteċipax fid-diskussjoni pubblika li tkun qed issir. F'Malta għamed id-diskussjoni wkoll. L-iktar minħabba is-sitwazzjoni ta' Daphne Caruana Galizia għaliex ma rridux ninsew Daphne Caruana Galizia waħda mid-diffikultajiet li kellha inkluż fis-sigħat eżatti qabel inqatlet kienet li kienet qed tiffaċċja barax ta' kawżi minn imprenditur ewlieni u minn ministru ewlien. Ministru kien Chris Cardona. Li dan faqqala kif qalu numru ta' mandati ta' sekwestru kontri u allura ipparalizza finanzjarjament. U dik kellha diffikultajiet kbar tant li spiċċaw inġabru l-flus biex kompli għaddejja, eċetera, eċetera. Mela allura kienet isiru kawżi biex lila l-Daphne Caruana Galizia iwaqfu għamel li titkellem u tikteb. Beda moviment fuq livell Ewropew u anka f'pajjiżi oħra bħall-Amerika illi isma' dawn it-tip ta' kawżi ma jistgħux jibqgħu isiru. Għax dawn mhux qed isiru għax vera għandu raġun dak li jkun, imma qed isiru biex lilek jalqulek ħalqek u ma tkomplix titkellem. U allura inkitbet direttiva Ewropea illi tieħu ħsieb illi dawn li f'kull pajjiż Ewropea jrid ikun hemm liġi li tikkejterja għal dawn is-sitwazzjonijiet. Il-Gvern Malti fis-sajf li għadda f'nofs is-sajf ippubblika avviż legali li daħħal fis-seħħ din il-liġi. Ġifri minflok għamel abbosta liġi u ġabu qudiem il-Parlament għamel legal notice. Għaliex fil-sistema legali tagħna jekk hemm obbligu li l-Gvern idaħħal liġi minħabba direttiva tal-Ewropea jista' jagħmelha b'legal notice. U għamel din il-liġi mżgħod nidħol fid-dettall ta' xfiha, imma hemm din il-liġi u il-Partit Nazzjonista ħnedna isma' tajjeb li saret din il-liġi, però ma sarix b'mod biżżejjed tajjeb. Infatti ressaqna mozzjoni fil-Parlament u aktarx f'Jannar jew fi frar tiġi diskussa din mozzjoni għax bil-fors tiġi diskussa illi qed nipproponu numru ta' bidliet. Fosthom illi pereżempju jiżdied il-pina għal min jagħmellek kawża ta' dat tip. Għax inti jkun qisu qiegħed jgħeddek dan ma jkunx qed jagħmellek għal flus, mhux vera jkun qed jagħmellek għal flus, jkun jagħmellek biex jaralek ħallek. U allura biex aħna qed nipproponu illi biex dak li jkun ma jagħmililekx il-multa tkun għolet ngħidu għandha tkun mit-telf, pereżempju. U allura dak li jkun joqgħod lura x'jaf li jista' jeħel dawn jitlef din. Waħda mill-affarijiet li ħajsiru huwa li meta tiġi ppreżentata kawża kontra tat-tip, inti tista' tgħid isma' il-maġistrat. Din hija kawża li intenzjonata li tagħmel li dat tip ta' effett lili, u allura l-qorti l-ewwel tiddeċiedi jekk hijiex hekk jew le. Jekk issib li hija hekk twaqqafha. U ma tkomplix dik il-kawża u twaħħal minflok teħel inti tal-libel, twaħħel multa ieħor illi jagħmellek dil-kawża biex iwafek. Dik hija waħda mill-affarijiet illi qed isiru. Il-liġi kif inhi miktuba tapplika biss għal kawżi li jsiru minn barranin fil-konfront ta' Maltin. U aħna din ngħidu illi din m'għandux ikun il-każ għandha tkun anke li jsiru minn Maltin kontra Maltin. Mhux jista' jkollok xi ħadd illi jiġi hawn Malta jabda jagħmel il-kawżi mhux jiġi hawn Malta jkun hawn Malta stess, tiġi inti u tibda tfajjar li l-kawżi biex li twaqqafni milli nitkellem.
U allura waħda mill-proposti tagħna hija li di tkun tapplika wkoll għal każijiet li jsiru f'Malta minn Malta għal Malta, minn Maltin kontra Maltin u minn barranin kontra Maltin f'Malta stess. U di ir-riżultat tagħha ta' di il-proposta tagħna hija li l-ġurnalisti kollhom iktar serħan il-moħħ illi jistgħu jagħmlu xogħolhom mingħajr ma jiġu f'sitwazzjoni fejn huma finanzjarjament jikkrollaw. Illum ġa għandna sitwazzjoni fejn ħafna mill-medja tradizzjonali għandha diffikultajiet kbar. Illum il-gazzetti ewlenin f'pajjiżna kollha għandhom daw id-diffikultajiet kbar biex ikopru l-ispejjeż tagħhom, il-beħ tal-gazzetti naqas mod drastiku jekk wieħed jaqbad il-gazzetta ta' kuljum u jgħod il-paġni li fiha wieħed ma la jinduna kemm tiġi outdated bil-online media l-għada. Illum kważi ngħid li gazzetti jridu jivvintaw lilhom infushom mill-ġdid bħala kontenut ta' analiżi u iktar milli tal-aħbar ta' x'ġara kif qed tgħid inti. Ġieli filgħodu jkun hemm aħbar fil-gazzetta tgħid ġa skaduta. Mhux hekk. Jiġifieri. Però għandna bżonn li nipproteġu lill-ġurnalisti tagħna minn daw l-attakki u kien hawn min spiċċa ħażin. Jiġifieri jiena naf ġurnalisti li kienu inkwetatissimi illi għandhom daw il-kawżi kontrihom u jgħidu jaħsbu wkoll fil-familja tagħhom biex ma jiġilhom xejn. Jiġifieri din hija importanti ħafna għaliex aħna nitkellmu ħafna fuq il-libertà tal-espressjoni. Tajjeb li kulħadd jista' jgħid li jrid, però biex inti tkun tista' titkellem, tkun taf l-affarijiet. U jekk m'hemmx mezzi ta' xandir biex inti tinforma ruħek minnhom, inutli, ma tistax tesprimi opinjoni fuq xi ħaġa li ma tafx x'inhi. Sax nitkellem, jekk jien ma nafx li ġara fatt x'imkien, u dak il-fatt nista' nsir nafu mill-gazzetti jew mir-radju mill-internet, huwa inutli li għandi l-libertà tal-espressjoni jekk m'iniex informat biex nitkellem dwaru. Issa hemm problema kbira li ħakmet il-pajjiż hija l-problema ta' droga. Għajmin nafu li qed ikun hawn konsum kbir ta' droga, aħna legalizzajna l-ħaxixa però nafu li mhux il-ħaxixa biss saret tista' tgħid intuża b'mod normali minn numru sew ta' nies. U dan qed iħalli problemi kbar folder inċidenti, nies li forsi weġġew il xi ħadd fiżikament jew anke ġie qatluhom ikunu taħt l-effett ta' drogi, aċċidenti tal-karozzi. Kif taħseb hekk jitla l-Partit Nazzjonalista? Jista' jirranġa din is-sitwazzjoni għax donna ħarbet mill-kontroll kulħadd. Għax anke naraw issa l-billboards l-ewwel ftaħar il-gvern ħafna li legalizza l-ħaxixa u hekk issa naraw il-billboards teħux il-ħaxixa u s-suq insomma u dal-affarijiet. Ħażaqsik mistoqsija jekk għandek żmien inti. Jiena 46. Inti sena iżgħar minn, inti twil fi-79? 78. Jiena fi-79 twilit. Aħna fortunati illi ilħaqna żmien u naħseb da tiftakru bħali inti da żmien. Fil-aħħar ta' tmeninijiet, il-bidu ta' disajnijiet għan-nofs ta' disajnijiet. Fejn meta bdiet tolli rasa il-problema ta' droga f'pajjiżna, iż-żewġ partiti daħlu f'kompetizzjoni ma' xulxin. Min ħajamel l-iktar liġijiet. Min ħajamel l-iktar liġijiet u kampanji aggressivi kontra it-traffikar ta' droga. Ġifieri, b'eżempju, jien tibqa' markata f'moħħi. Fl-1990 għall-elezzjoni tal-1998 il-Partit Nazzjonalista kien għamel programm elettorali. U waħda mit-titles kienet aħna nagħmlu gwerra biss lill-barunijiet ta' droga. Kienet title fil-programm elettorali tal-1998. Għaliex il-problema kienet kbira, waħda kbira u ngħid li llum hija ikber sa nġu għaliha. Aħna lħaqna dak iż-żmien, jien niftakar pereżempju illum insellimna minn hawn il-Maġistrat Joe Mifsud illi kienet ikun hemm numru ta' każijiet ta' overdoses. U niftakru pereżempju jmexxi protesti kbar organizzati mill-Forum Żgħażagħ Laburisti dak iż-żmien kontra it-traffikanti ta' droga. Ġifieri kien hawn kampanja sħiħa biż-żewġ partiti ta' Anke it-tagħlim ġew iskejjel fakar kellna kienet ġifieri b'mod organizzat. Iż-żewġ partiti it-tnejn li huma kienu ddikjaraw ruhom kompletament kontra traffikar ta' droga u l-użu ta' droga u kienet daħlet il-kompetizzjoni bejnietom min jagħmel. Infatti il-Partit Nazzjonalista kien anke daħħal l-omor il-ħabs għal min jaqbad bit-traffikar ta' droga saw min jgħid li hija eżaġerata, jiena ngħid li hija meħtieġa. Għamlu għalija anke Alfred Sant qabel ma. Alfred Sant kien żied diversi affarijiet ġifieri iż-żewġ partiti għamlu dan l-effert. Għal xi raġuni, jien nista' nimmaġina x'inhi r-raġuni, fl-aħħar snin il-Partit Laburista qabad triq differenti. U t-triq li qabad il-Partit Laburista hi li jinnormalizza l-użu u l-abbuż ta' droga fil-pajjiż. Issa tgħid li hemm differenza bejn il-kannabis u l-eroina jew il-kokaina.
ngħidlek iva, però it-tnejn huma drogi. Il-problema li qed nara jiena huwa li l-gvern minn fuq net bat dan il-messaġġ li mhux problema jekk inti tikkonsma id-droga. Issa għamilha b'diversi modi. Hemm ċerta affarijiet li naqbel magħhom jiena ġifieri li m'għandux xi ħadd li qed jagħmel użu bid-drogi u nqabad fil-vizzju imur il-ħabs, ma naqbilx ma nieħdu xejn minn hekk. Nieħdu jekk dak il-persuna nieħdu ħsiebu u jaqbad it-triq it-tajba u jinqala mill-problema. Hemm nieħdu bħala soċjetà. Il-bqija li nitfgħu il-ħabs narmu ċ-ċafetta u ngħidulu inti għandek hawn 5 snin se toħroġ u mbagħad naraw. Dak ma nieħdu xejn minn hekk aħna. Right? Però jekk ikun traffikant, nieħdu jekk naqbduh u nagħlquh. Għax inkunu neħħejna xi ħadd mit-triq illi qed jittanta l-kulħadd jew il-ħafna nies bid-droga. U llum naħseb kulħadd jirrealizza kemm hija aċċessibbli d-droga. Ġifieri jiena nisma' stejjer ta' tiġijiet, magħmudijiet, preċettijiet, Kollhom kien. festi, ġifieri kull okkażjoni hija tajba biex tinbih id-droga. Milux bil-diskors fil-Parlament u qed li Malta mifquha bid-droga jiena u kien hemm inħares lejha speċi inti tajt. U qed l-isbat lejna saqsi ftit lil sħabek. Ġifieri jiena ngħid illum illi f'kull post ta' xogħol f'Malta għandek persentax ta' ħaddiema li jieħdu droga. Bla dubju. Issa joħdu wiex ta' kuljum, joħdu wiex fil-weekend, joħdu wiex f'okkażjonijiet partikolari u speċjali. Wieħed jara. Imma żgur hemm grupp żgħir, jista' jkun ħafna ikbar minn immaġinaw, illi jieħdu id-droga. U di hija problema kbira. Apparti li llum għandna nies ta' ċertu età li jieħdu droga wkoll ilhom jieħdu droga. Għandhom ta' snin u llum għandek min hu ta' ċertu età li għandu dil problema ma jistax jinqala minnha. Issa. Allura dis-sitwazzjoni tista' tiġi indirizzata billi aħna nkomplu ngħidu isma' ejja nagħmlu liġijiet biex nippermettu l-użu ta' droga u jridu nagħmlu liġijiet li jippermettu inqas l-użu ta' droga. Jiena ngħid li jridu nagħmlu liġijiet biex nagħmlu limitazzjoni fuq l-użu ta' droga u li nagħmlu pieni iktar gravi għal min jinqabad jitraffika id-droga. Lil min hu vittma u għaw ħafna vittmi, jiena il-maġġoranza ta' nies huma vittmi. Mhux hekk. Assolut, ġifieri 99% ta' nies huma vittmi. Huma biss dawk il-1% li huma traffikanti. Il-dawk iridu ntuhom way out. U jiena nemmen illi min jabbuża mid-droga jiġi moment ħadd li jkun qed jaqta' minnha. Issa mhux dejjem ikun possibbli. Għaliex hekk inti hooked droga ma jkollokx way out, tkompli għaddej b'dan il-vizzju. Huwa vizzju li jiswa ħafna flus. Crime soħra mbagħad. Jiena stejjer ta' nies li jkunu ħarbtu lil ġenituri tagħhom li jkunu well off €250,000 smajta. U naf min. Jiġifieri dan huwa vizzju li jiswa ħafna flus u li jeffettwalek il-istat ta' ħajja tiegħek. Ġifieri inti ma tistax ikollok ħajja normali jekk inti għandek dil problema ta' droga. Ma tistax inti tkun pożizzjoni ta' responsabilità fuq ix-xogħol u għandek dil problema ta' droga. Ma tistax inti tagħmel ċertu professjonijiet jekk għandek dil problema ta' droga għax iddaħħal il ħadd ieħor f'periklu. Immaġinaw inti għandek tabib li abbuża mid-droga, pereżempju. Mhux hekk. Jew taxi drivers. Ġifieri kollox huwa min. Ġifieri għandna dil problema kbira. Jien li ma naqbilx fundamentalment mal-gvern hija fuq dil ħaġa. Il-gvern qed jibgħat il-messaġġ illi l-użu ta' droga hija xi ħaġa normali. Jiena dik assolutament ma naqbilx. Kważi tajba. Kważi inċentivaw. Ġifieri fil-festi tal-miliet innotajt illi l-Ministru tas-Saħħa tella post fuq Facebook iħeġġeġ in-nies biex hekk jixorbu jieħdu il-kannabis jew il-kokaina ma jsuqux. Daqsxejn fatalista, Ministru. Ġifieri jiena nippretendi minn għandek li tgħid in-nies ma jsuqux jekk mhumiex fi stat li jsuqu. U tgħidilhom ukoll ara ma jfittlekx fil-festi tal-miliet tieħu l-kokaina jew il-kannabis jew xi droga oħra. Ġifieri. M'għandek toħodaqat. M'għandek toħodaqat, ġifieri, u naħseb il-Ministru tas-Saħħa bħalma smajt jiena jaf illi fl-emerġenza tal-isptar Saturday għandna problemi kbar minn nies li jkunu qed jabbużaw id-droga. Ġifieri u naħseb id-dinja id-differenza wkoll bejn żewġ partiti ewlenin fuq il-kwistjoni tad-droga. Aħna favur illi min hija fil-problema ta' droga ngħinuh kollox biex inqalam il-problema ta' droga, però min hu traffikant ta' droga dak irridu nibqgħu nittrattaw bliet tal-ħadid, mhux bliet tal-bellus. Ġifieri dal-aħħar għandna liġi pendenti qudiem il-Parlament li proprju tfittex li tagħmel dak li titratta l minnu traffikant ta' droga.
Nasli kik huwa. Kellem il-numri tal-biża ta' kemm jista' jkollok. Li huwa vittma ta' Parsi għalik. vittma ta' droga. Dan hu il-differenza bejn iż-żewġ partiti. Di ta' droga hija problema kbira, jiena nisma' tisma' min jitkellem dwar u jaħdem f'da settur. U meta kellna liġi fittixt li nitkellem uħod magħhom jiena biex inkun naf eżatti. Għax forsi jiena nisma' l-esperjenzi tal-qorti. Ma nkunx qed nisma' l-esperjenzi tan-nies illi ma jkunux missew mal-qorti. U rrid inkun ċert illi isma' il-problema hija daqshekk gravi. U rrid ngħid illi dak li jingħad lili kien iktar gravi mill-li ħsibt jien. Ġifieri min ċempilli xi ħadd tabib partikolari. Għalli smajtek tgħid illi Malta mifquha bid-droga. Għalli ma naħsibx li eżaġerajt biżejjed ta' biex tispjega kemm gravi, ġifieri da. Għalli jaftit ħankellmek u mort inkellmu u beda jispjegali kemm hi diffuża, inkluż f'kategoriji ta' nies li ma timmaġinax illi x'ismu, illum spjegali dat tabib partikolari fil-professjonijiet kollha. Kategorija illi grupp illi jabbużaw mid-droga u di hija sitwazzjoni li l-pajjiż ma jistax jibqa' dejjem hekk. Issa fl-aħħar elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew għalmenu għalija naħseb u l-maġġoranza tal-poplu Malti kien hemm sorpriża fir-riżultat, forsi għalik. Jiena naf bniedem wieħed li ċert li ma kienx sorpriża lih, però. Id-distak niżel b'mod drastiku 50 tista' tgħid xhur. X'taħseb wassal għal da u taħseb il-Partit Nazzjonalista jista' jżomm il-momentum sakemm tiġi l-elezzjoni ġenerali? Ħanejdlek jien naf persuna illi konsistentement fl-aħħar xhur kienet jgħid illi dar riżultat kien ħajkun xi forma ta' riżultat tat-tip. Tista' ngħid minnu jew le? Nista' ngħidlek minnu huwa Bernard Grech. Bernard Grech ilu xhur internament fil-partit u ma' diversi nies li jiltaqa' magħhom jgħid illi l-feeling tiegħu man-nies huwa illi fl-elezzjoni tal-Parlament Ewropew kien se jkun hemm ċaqliqa kbira ta' nies. Ovvjament kulħadd jipprova jgħidlu x'inti tajt. Imma u għandu dal-mod illi jkun jaf minn dawk in-nies illi jkun jiltaqa' magħhom jaqbad dawn l-affarijiet. Ġifieri da mertu kbir tiegħu wkoll. Il-Partit Nazzjonalista għadda minn perjodu diffiċli. Jiġifieri jiena milu smajt l-ex-Prim Ministru Lawrence Gonzi naħseb jgħid xi ħaġa li kienet ilha biex tingħad. Il-Partit Nazzjonalista kellu diffikultà wara l-elezzjoni tal-2013 biex jirrealizza li fl-oppożizzjoni. Jiġifieri wara li tkun għamilt 25 sena fil-gvern ħafna bid-deputati tiegħek ikunu ministri jew segretarji parlamentari. Trid effort biex tirrealizza, isma' inti m'għadekx ministru u segretarju parlamentari, m'għadekx fil-gvern, m'għadekx isek plejer tal-futbol tajjeb u jafdaqgħu reservu, Ġifieri il-Partit dam ħafna naħseb jiena biex jadatta għal din realtà ġdida. U forsi għalhekk uħud min nies jakkużaw il-Partit Nazzjonalista li jistgħu jippretendu li għandna xi dritt divini. B'arroganza u dal-affarijiet. Jiġifieri naħseb illum f'din ċirkostanzi inbidlu. Li ġara fl-aħħar xhur l-ewwel nett il-partit ikkampanja ta' vera. Jiġifieri aħna fl-aħħar sena qabel l-elezzjoni tal-Parlament Ewropew kien hemm sforz fil-Partit Nazzjonalista biex il-partit ikun vera viċin in-nies. Ġifieri jiena naf għax esperjenzajta. Ġifieri kandidati tagħna tal-Kunsill Lokali pereżempju f'ħafna mill-lokalitajiet għamlu eżerċizzi kbar ta' reach out man-nies. Ġifieri kandidati tagħna ħabtu għand kulħadd li mhux għand in-nazzjonalisti biss, għand kulħadd. Ikellmuhom dwar il-problemi u rrid ngħid li l-esperjenza fil-House Visits mhijiex li n-nies ikellmuk dwar il-politika, ġifieri ikellmuk dwar il-problemi tagħhom. Ġifieri in-nies jaħtfu l-okkażjoni biex ikellmuk dwar l-għolja tal-ħajja, dwar sitwazzjoni fl-isptar, dwar id-diffikultajiet ta' finanzi jew problemi ta' saħħa. Daw tip ta' affarijiet ikellmuk in-nies, ma jkellmukx dwar il-ġlieda bejn iż-żewġ partiti l-kbar, assolutament mhux hekk jiġifieri, u rrid ngħid ħafna drabi ma titkellimx dwar politika kif nafuha aħna. Titkellem dwar ir-realtajiet tagħhom. U eżerċizzju tajjeb ħafna jiena nirrekomandah lil kulħadd illi jrid jidħol għall-politika li tħabbat ċertu bibien. Meta tidħol għand xi ħadd u tinduna li dan fqir mhux qed jgħidlek hu li hu fqir, tindun inti. Imma inti tinduna. Ġifieri dħalt fid-djar
inkluż fil-qalba ta' taslima. Ta' xi ħadd li jgħix f'żewġ tikmamar. Ta' xi ħadd li għandu x-xawer taħt it-taraġ. Ta' xi ħadd li għandu fejqet il-ħwejjeġ. Tħall tant nies li m'għandhom il-ħadd li jmur jarhom. Ġifieri li mar deputati ħabtilhom il-bibi kellimhom. Kważi. Irisu bar il-Papa, appoġġija hekk. Ġifieri tinduna li hawn nies li jgħixu f'sitwazzjonijiet diffiċli, inkluż f'lokalitajiet li huma meqjusa bħala li huwa affluenti li hemm ċertu ġitu hekk. Il-Partit Soċjalista għamel dan l-eżerċizzju. U dan l-eżerċizzju ħalla l-frott. Infatti jekk tara l-ewwel iżida tal-voti. Imma anke tara l-lokalitajiet fejn mar tajjeb ħafna l-Partit Nazzjonalista, ġifieri San Pawl il-Baħar, Birkirkara, is-Siġġiewi, diversi lokalitajiet fejn nqalbu l-maġġoranzi u nbidlu l-affarijiet, tinduna illi hemmhekk kien hemm eżerċizzju ta' reach out man nies. Il-Partit Laburista għamel l-eżerċizzju imma sab diffikultà kbira. Ġifieri għall-ewwel darba ngħid jien fl-aħħar snin ħafna nies li l-Partit Laburista kienet jgħidu issa ġejt inti. Mhux hekk tipo issa ġejt inti u kien hemm oħrajn qalulu darba l xejn ġejt għaliex l-affarijiet li tisiru qabel tirranġaw dawk l-affarijiet maħniex sa nivvutaw il-Labour Party biex ngħid li vvutaw PN għax kien hemm min pereżempju waħda mill-affarijiet li tisma' minn ħafna nies inkluż dawk l-iktar minn dawk illi jivvotaw tradizzjonalment il-Partit Laburista hekk kwistjoni ta' żieda fil-popolazzjoni. Hija concern kbira tan-nies. U m'hemmx dak u ieħor, ġifieri sajf li għadda kont diħel il-belt. U waqfitni waħda mara anzjana quddiem il-Parlament. U di qalt isma' law inti tan-nazzjonalisti. Ma diġdejja min jiena, qalt li jiena ġejt minn ħalaxa tal-linja. Qalt li qatt attenta biex nara kemm hemm Maltin fuq tal-linja. Qalt li undu ngħid illi jien biss kont Maltija fuq tal-linja. Qalt li it-tal-linja kienet mimlija kollha. Qalt li però minn ħalaxa jien biss kont Maltija. Qalt li din is-sitwazzjoni li qatt ma rajna bħala fil-pajjiż dejli, ma nafx ġifieri in-nies huma ġenwinament inkwetati illi il-pajjiż hawn dil-problema ta' overpopulation, ta' li tmur fejn tmur għandek ħafna nies, ta' servizzi li anke biex jingħataw inti qed tiġi effettwata x'inti hemm kjuż ta' nies ukoll ġifieri start induna li hemm problema. Dawl, drenaġġ. Kollox. U din hija problema li l-gvern ma kienx qed jindirizza u jien ngħid li xorta mhux qed jindirizza bħalissa, ġifieri minkejja tentattivi li qed jipprova jagħmel biex jagħti l-impressjoni li qed jindirizza. Naħseb issa tant ċertu affarijiet parti mit-tessut ta' kif isiru l-affarijiet li hawn Kabbir tal-ekonomija hawn diffikultà kbira kif il-gvern ħajindirizza. Issa hemm uħud ta' nies u ma naħsibx użgħar jiena. Jekk kritikaw il-Partit Nazzjonalista jgħidu ma x'intom kontra l-korruzzjoni biss titkellmu. Kif ħataslu għand in-nies u turu l-ideat li għandkom u li huma differenti mill-Partit Laburista fimni jgħidulek nibqgħu kif aħna inkella. Ara, jiena intendi li naqbel ma' min jargumenta b'dal mod. Issa jiena wieħed minn dawk li iktar nitkellem fuq il-korruzzjoni u dal-affarijiet u jien stess nixtieq illi l-Partit Nazzjonalista jibda jitkellem ħafna ta' fuq affarijiet oħra. Il-problema hi illi fil-pajjiż tant ikollna każijiet ta' abbuż ta' skandli li diffiċli ma titkellimx dwar hekk. Naħseb irridu nsibu l-mod kif il-Partit Nazzjonalista l-aġenda tiegħu li huma l-istess punti li n-nies qed jitkellmu dwarhom, kwistjoni tas-saħħa, kwistjoni tal-overpopulation, il-finanzi tal-pajjiż. Għandek numru ta' settur l-edukazzjoni, għandek numru ta' affarijiet illi n-nies jitkellmu dwarhom, illi minkejja li jkun qed jitkellem dwar il-korruzzjoni jibda jitkellem ukoll dwar l-affarijiet oħra. U naħseb illi waħda mill-affarijiet li ser jiġru minn issa Segretarju Ġenerali hija fil-waqt li l-Partit Nazzjonalista jibqa' jagħmel li jista' fuq il-kwistjoni tal-korruzzjoni, però l-Partit Nazzjonalista jrid jimxi issa biex jitkellem dwar affarijiet oħra u jibda jħejji il-programm elettorali tiegħu. Il-proċess li għandna tal-programm elettorali żgur ser jgħin biex di tinbidel. Jiġifieri jien nantiċipa li l-Partit Nazzjonalista dwar ċertu oqsma ma jgħodx jistenna Segretarju Ġenerali biex jgħid in-nies ser ikun qed nagħmlu l-darba nkunu fil-gvern imma nispjegaw minn qabel u jien ngħid li n-nies għandhom dritt ikunu jafu minn qabel. Issa kollha nafu xi f'waqt kampanja elettorali. Kampanja elettorali ħafna storbju. Mhux hekk. Kun ħafna nies kulħadd jgħajjat. Alright? U meta kulħadd kun qed jgħajjat ma nkunx qed ikkomunikaw. Inkun qed nisimgħu lil xulxin ngħidu biss. U allura il-Partit Nazzjonalista irid f'dan il-perjodu ta' żmien li ġej
jidur settur u jagħmilha ċara la darba jkun fil-gvern. Aħna la darba nkunu fil-gvern. Se nkunu qed nagħmlu fis-settur tas-saħħa, se nkunu qed nagħmlu fis-settur tal-edukazzjoni. Hemm ħafna idejat, hemm ħafna proposti ta' x'jista' jsir u ma jsirx, ġieli jissemmew, ma jissemmewx biżejjed. Jissemmew fuq sma partikolari, forsi mhux f'oħrajn. U naħseb li din it-trasformazzjoni il-PN irid jimmexxu li jagħmilha jinnejt f'din is-sena għaliex realistikament wara din is-sena mbagħad tibda tistenna l-elezzjoni tista' tfaqqa minn ħin għal ieħor biex ngħidlek bħalma ġara fl-aħħar elezzjoni ġenerali wara kollox ukoll. Ekku, issa ftit ilu semmejna wkoll li speċi iż-żgħażagħ tixtieqhom jibqgħu Malta u jibnu l-futur Malta. Il-Prim Ministru però meta mistaqsi bosta drabi ta' dejjem xi ħadd għal mhux vera jitilqu n-nies minn Malta, għal anzi li ġew iktar Maltin milli telqu. Inti x'taħseb ir-realtà? Jmena xin ħatkellem fuq innaf ħafna nies li telqu sfortunatament mill-pajjiż. Jiena naħseb illi in-nies illi jixtiequ li l-pajjiż ikun aħjar jagħmlu hekk għaliex jafu x'inhu aħjar. Jiġifieri l-ewwel qed illum ħafna nies isifru. Illum m'għandniex iżmien li ma nafx mod ieħor. Illum jekk tmur anke sqallija, ċertu affarijiet huma ħafna ħjar minn Malta. Mhux hekk bla dubju. Jiġifieri in-nies jistgħu jqabblu u n-nies saru jsifru ta' spiss. Infatti jien naħseb li hawn fenomenu illi n-nies iħossu l-bżonn mhux biex jieħdu vaganza imma biex jaqtaw minn Malta. Naħseb isifru jiena. Ġifieri mhux vera jkollna bżonn immorru nieħdu break, imma jkollna break fis-sens mix-xogħol u hekk, imma jkollna bżonn break mill-pajjiż li naraw xi ħaġa differenti. U naraw xi ħaġa differenti naħseb huwa l-ovvju, pereżempju. Kulħadd jieħu isifer u jara affarijiet organizzati u ma jarax konfużjoni. Kulħadd jieħu gost isifer u jgħaddi minn triq u ma jħoss li l-binjiet jibilgħu. Kulħadd jieħu gost isifer u jekk irid imur ġo park jista' jmur ġo park. Kulħadd jieħu gost isifer u jara ċertu dixxilpina. Kulħadd jieħu gost isifer u jara ċertu sbuħija. U naħseb daw kollu huma affarijiet illi fil-pajjiż tnaqru biżmien. Issa wħud minnhom tnaqru fuq 30 sena u fuq 40 sena. Uħud minnhom tnaqru fuq 10 snin. Imma dis-sitwazzjoni tal-pajjiż inbidel, kulħadd iħossha. Il-ġenerazzjoni ġdida jiena nkrataw illum jiena mista nitlaq minn hawn żgur. Jien għandi l-familja hawn, m'għandix għalfejn nitlaq minn hawn, xogħli hawnhekk, il-professjoni tiegħi hawnhekk, il-karriera tiegħi hawnhekk, mista nitlaq minn hawn. Imma min għadu żgħir, min għandu 15 sena, min għandu 18 sena, u da m'għandux irbita hawnhekk u jibda jqabbel pajjiżna kif ngħixu u pajjiżi oħra kif jgħixu, it-tentazzjoni hemm u dad-diskors isir. Ġifieri jiena naħseb li ħafna nies jekk speċjalment ta' żgħar jekk tiġihom iċ-ċans jitilqu. Anke għaliex ir-realtà ta' pajjiżna hija li u ċertu affarijiet li ġraw diffiċli jinbidlu mill-lum għal għada. Pereżempju, ħantik eżempju, ċertu nepotiżmu li hawn jaqta' qalb ċertu nies li jridu jagħmlu karriera f'ċertu affarijiet, f'ċertu oqsma li jiddependu fuq il-gvern. Iħossu li ma jistgħux jiġu trattati fair. Iħossu li jekk ma jkellmux il xi ħadd huma ma jridux ikellmu xi ħadd, mhux se javvanzaw fil-karriera tagħhom. U allura dik iġġalhom jaħsbu isma' jiena biex ikolli futur f'dak li rid nagħmel jien irid bil-forsi mmur xi pajjiż ieħor fejn ma jafni ħadd, fejn min obbligat li ħadd u fejn m'għandi nkellem il-ħadd biex insir xi ħaġa. Sempliċement inkun kapaċi, inkun preparajt ruħi, inkun studjajt u nieħu dak li hu bidritt tiegħi. F'Malta dis-sitwazzjoni mhix hekk għax meta jisimgħu in-nies illi kellek il-ħabiba tal-Ministru jingħata ġob ta' 70,000 jew 80,000 ma nafx kemm kien issa ta' 70,000. N-nies ħossuhom illi sar xi ħaġa ħażina ħafna u n-nies jifhmu ġenituri jifhmu li dira ġifieri xaħdet xi ħadd minn wliedhom minn paga ta' dak it-tip ġifieri n-nies jifhmu illi meta jaraw pereżempju l-pagi tan-nurses jew tal-għalliema li hemm dan nuqqas ta' ħlas tajjeb għal daw il-professjonijiet. Anke pereżempju il-pulizija wieħed jixtieq jara li jkollna iktar pagi aħjar, kundizzjonijiet ta' xogħol aħjar biex ikunna iktar nies tajbin u iktar nies jridu jsiru pulizija f'Malta. Ġifieri naħseb li at one point ħajkonna anke kriżi fin-numru ta' pulizija li jkollna Maltin. Ġifieri di teżisti. Ġifieri nara minnu li jitkellem dwar kemm aħjar pajjiż ieħor, ġifieri u llum m'għandhomx il-mindset tal-li kellna aħna
għandna rabta kbira ma' pajjiżna, mhux qed ngħid ma Anka jħobbu. marraħal ġieli Mhux kien hekk, kollha. aħna għandna rabta ma' hawnhekk. Mhux qed ngħid li l-uliedna ma jħobbux il-Malta, uliedna fis-sitwazzjoni ideali jixtiequ li jibqgħu Malta. Imma jafu Jekk illi bl-opportunitajiet kollha li jeżistu u bil-limitazzjonijiet moħloqin minna stess il-Maltin u bil-problemi li ħloqna aħna stess, pajjiżna m'għandux joffri dik is-sitwazzjoni u allura jippreferu jserħu magħhom li jmorru f'pajjiż ieħor jagħmlu futur hemmhekk. Issa hemm ftit ilu kellna ovvjament ukoll l-elezzjoni ġewwa l-Amerika u donnu l-affarijiet ħajinbidlu speċjalment Trump nafu l-ispeċi da jitkellem kif iħossa, jemmen fil-libertà tal-espressjoni iktar forsi minn ta' qablu. Kenna wkoll il-Zuckerman li tkellem laqgħa speċi da kienu jindaħlulu xi ċensura u le. U kien hawn ħafna political correctness naħseb issa li dejqet ħafna nies fil-verità. Taħseb li jista' jkun anka tul daw is-snin il-partiti ġewwa Malta fosthom anke l-Partit Nazzjonalista waqgħu f'dinna issa u twarbu xi nies li fil-verità kellhom ideat tajbin u forsi bdew jibżgħu jitkellmu għax ħajjiġu ttimbrati fuq ħafna affarijiet differenti. Ara, ir-rebħa ta' Trump, issa jiena m'għandix simpatija ma' Trump, imma tittammira dak li rnexxielu jagħmel, ġifieri bħala politiku huwa fenomenu illi id-dinja qatt ma rat bħalu. Jiġifieri dan hu politiku li tilef elezzjoni. Webbes rasu fil-pożizzjoni tiegħu. Kellu ħafna affarijiet kontrih inkluż bis-sistema tal-ġustizzja eċetera, eċetera. U li baqa' jinsisti fuq il-messaġġ tiegħu. Jekk tinnota l-messaġġ tiegħu ma tantx inbidel. Le, l-istess baqa'. Jiġifieri issa dan ħajkun għamel prattikament 15-il sena jinfluwenza il-politika Amerikana. Qabel kien ikollna xi ħadd li jagħmel 10 snin President u tispiċċa l-era tiegħu u t-timbru tiegħu jieqaf hemm. Trump ħajkun qed jagħmel 15-il sena bit-timbru tiegħu għaddej għax anke meta ma kienx hu President, tant kien figura prominenti fil-politika Amerikana illi hu baqa' l-unika wieħed minn dik ix-xaqliba politika li ħalli marka man-nies. Issa li naħseb li qed jiġri huwa li bħalma ġara f'diversi snin matul l-aħħar 70 sena mill-gwerra law, il-pendlu qed jerġa' jxaqleb lejn il-politika dija tan-naħa ta' Trump. Dal-pendlu jxaqleb ukoll fil-bqija tad-dinja biex ngħidlek. Però Trump ġab xi ħaġa illi kienet ilha ma tiġri li hija dil-kwistjoni ta' politiku li jitkellem mingħajr kantunieri. Ġifieri dil-famuża political correctness li jgħid l-affarijiet kif inhuma, żbukkat, li ma joqgħodx jikkalkula forsi jekk irid joffendi xi ħadd, se ma naqbilx ma' ċertu affarijiet, però hemm dal-fenomenu. U n-nies huma miġbudin lejn dan il-fenomenu, ġenwinament miġbudin. Kelli l-okkażjoni nitkellem ma' xi Maltin li jivvutaw l-Amerika. Illi tradizzjonalment mhumiex nies tal-Partit Repubblikan, imma huwa nies li normalment jivvotaw lill-Partit Demokratiku. Imma il-fattizzi tal-politika ta' Trump u kif jagħmilha hu ġibdithom lejh. Fatt jien naħseb illi ħafna mill-Maltin tal-Amerika jivvotaw inkluż laburisti, jiġifieri jivvotaw lil Trump. U din huwa fenomenu illi ma naħsibx li hemm xi ħadd ieħor li jista' jirbaħlu ġifieri fl-Amerika, ġifieri naħseb l-elezzjoni ta' li għandek f'għadha kienet deċiża snin ilu biex ngħidlek ġifieri. Li naħseb li jista' joħroġ taġid mill-politika ta' Trump hija li għandna dan l-engagement ġdid tan-nies. Jiġifieri li nies li s-soltu kienu jżommu l-bot mill-politika jew li jipparteċipaw anke f'elezzjoni draġa tqajjem l-interess fihom. Dan ma kienx fenomenu biss tal-Amerika, anke jekk tmur ftit il-pass il-bot minna l-Italja. U mill-Ġermanja kollhom kien. L-Italja, il-fenomenu ta' Meloni, again, hemm affarijiet li jiena ma assolutament ma naqbilx magħha. Imma trid tirrikonoxxi li Meloni għamlet politika illi ġalet lin-nies jivvotawla. Jividina poġġiet li nfisha f'sitwazzjoni fejn l-ewwel ma indirizzax il-votanti tal-partit l-ieħor. Meloni ma kien jinteressa xejn mill-votanti tal-partit l-ieħor. Meloni indirizzat il-votanti tagħha. Ġifieri l-argument tagħha huwa jiena naf li fil-pajjiż hawn maġġoranza li jaħsbuha bħali fuq ċertu affarijiet, jiena dawk l-affarijiet ħanejdhom u daw in-nies ħanikkonvinċihom li għandhom imorru jivvutaw lili. U hekk għamlet
Infatti, għall-ewwel darba f'ħafna snin, wara li rebħet l-elezzjoni ġenerali, marret tajjeb ħafna wkoll fl-elezzjoni tal-Parlament Ewropew. Is-soltu xi ħadd jirbaħ l-elezzjoni ġenerali f'Italja, u mbagħad jiġu l-elezzjonijiet amministrattivi jibda jitkisser ftit ftit. Meloni ġara l-kontra li marret tajjeb anke fl-elezzjoni tal-Parlament Ewropew. Issa tgħid li għandna l-ekwivalenti f'Malta, ma naħsibx li għandna l-politiċi ekwivalenti f'Malta ta' Meloni u ta' Trump, però għandna l-fenomenu tan-nies illi jridu jisimgħu bil-politiċi jitkellmu u jgħidu l-affarijiet kif huma. Jiġifieri li hemm ċertu eżaġerazzjonijiet, ċertu pożizzjonijiet li jittieħdu mill-mewġa liberali fil-pajjiż, naħseb hemm qiegħda tinħass. Jiġifieri li hemm ċertu affarijiet li issa biżna l-limit, dika n-nies iħossuha. U naħseb li hemmhekk ukoll il-Partit Soċjalista għandu opportunitajiet tajba biex jerġa' jingeġja man-nies. Jien inota ġikultant ngħid xi ħaġa, nkun f'diskursata ma' xi ħadd, u jistaqsini x'taħseb fuq di. U ngħidlu kif naħsibha dak il-ħin u jixxokkja ruħu, illi taħsibha hekk inti ma kontx naf. Jiġifieri jista' jkun li l-Partit Soċjalista għandu din il-fama u jġorra miegħu illi qisu n-nies għandhom timbru jgħidu l-PN huwa hekk, jekk dak ġej mill-PN jaħsibha hekk, li mhux dejjem huwa l-każ. Għax eżempju li rajt jiena wkoll meta ġew intervistati bosta membri parlamentari ma nafx kontx wieħed minnhom. Le ma kontx. Naħseb jien bl-eċċezzjoni ta' minn għalija Alex Borg ta' u deġu ieħor. Kulħadd Alla jbirek daw il-Kamala Harris, ngħidlek qas jafu x'kienet qed tgħid jew dik, però jisu l-biża' jkun hemm l-element tal-biża' wkoll. Però dika ġejja mill-fatt li Trump huwa daqsxejn skandalus. Żbukkat. Le skandalus, mhux żbukkat. Żbukkat huwa tajjeb ħafna li xi ħadd ikun żbukkat, li xi ħadd jgħidlek kif iħossha. Mela ma jiddejja mhux ħaġa ħażina. Jien nippreferi xi ħadd żbukkat minn xi ħadd joqgħod jaħbili. Jien nippreferi xi ħadd jgħidli l-affarijiet unfiltered milli joqgħod jipprova jkun diplomatiku u mbagħad tibda tiddubita wara x'ikun qallek eżatt jekk fimtux sew. Jiġifieri dik tajjeb, il-problema ta' Trump hija li fuq ċertu pożizzjonijiet jeżaġera. Għandu politika forsi ftit estrema. Imma jien nifhem illi n-nies mhux għax għandu politika estrema, għax għandu stil ta' politika li jgħid l-affarijiet kif huma. Dik in-nies tiġbidhom. U naħseb aħna fil-PN naħseb għandna dak id-difett li noqogħdu ftit attenti kif ngħidu l-affarijiet, fuq suġġetti partikolari nkunu żbukkati ħafna. Bħal korruzzjoni u dik. Bat hemm affarijiet wara naħseb illi noqogħdu ftit lura jew kollha nippruvaw nkunu diplomatiċi żejjed. Naħsibx l-Istrit hekk, naħseb l-Istrit li ngħidu l-affarijiet kif huma. Naħseb tajt is-soluzzjoni kif għandu jirbaħ il-nazzjonalisti jekk iridu l-elezzjoni li ġejja. Mela, kieku tkunu fil-gvern intom fl-elezzjoni li ġejja u ħafna affarijiet li jridu jinbidlu voldi, x'ikunu ma' 3 punti li taħdmu fuqhom jew li inti ħanejdu inti taħdem kieku fuqhom biex il-pajjiż jerġa' jibda jieħu r-ruħ. Mir sarejt il-Partit Soċjalista m'għandix dritt li ngħid li l-Partit Soċjalista sar jagħmel hekk, ma x'nixtieq li nara jien forsi. L-ewwel nett hawn numru ta' issues illi il-poplu Malti hawn ċiet iħoss illi ma ġewx indirizzati b'mod tajjeb jew li mhux se jiġu indirizzati b'mod tajjeb. L-ewwel ħaġa il-kwistjoni tal-popolazzjoni. Din żgur ħadd tkun xi ħaġa li Partit Soċjalista fil-Gvern ser jindirizza mill-ewwel ġurnata. U se jindirizza b'mod determinat illi ma jħallix il-pajjiż jerġa' ikompli dieħel f'dal-isqaq ta' popolazzjoni eżaġerata illi jidħol tkisser is-sistemi tagħna. It-tieni, u din għajda ta' diversi drabi kull darba li ngħidha jkun hemm min forsi jixxokkja ftit ruħu. Jiena naħseb illi issa li l-pajjiż għadda minn dawn l-esperjenzi tal-aħħar 12 sena, irridu nkunu ċerti illi ssir ġustizzja. Jiena m'iniex kontra illi fil-pajjiż ikun hawn rikonċiljazzjoni u li kulħadd ikun komdu ma' xulxin u ma jkollniex argumenti, però biex ikun hawn element ta' fairness fil-pajjiż, irridu niżguraw li min għamel il-ħażin din id-darba iġorr il-konsegwenzi ta' dak il-ħażin. F'pajjiżi oħra fejn kellhom forsi sitwazzjonijiet gravi bħal tagħna jew qar għamlu enfasi kbira fuq li jsir magħrufa l-verità kollha u li ssir ġustizzja. Biex hekk tinbena ġenerazzjoni ta' nies illi jinqatgħu mid-sitwazzjoni li għandna bħalissa. Jiġifieri jiena ninsisti ħafna
U l-kieku ma nkunx deputat nibda nagħmel hekk. Ġifieri nibda nsisti mad-deputati illi jekk ikun hawn bidla fil-gvern, il-gvern il-ġdid irid jiżgura li ssir ġustizzja. Ġifieri li min għamel ċertu affarijiet jiġor ir-responsabbiltà ta' dak li għamel. Din sfortunatament ikun hemm ħafna li jilmentaw li wara l-1987 wara dawk is-snin kollha Ma sar xejn milli. di ma saritx. Jiena naħseb u konvint li hawn ħafna nies li ser jinsistu li ssir ġustizzja u hawn min għandu raġunijiet tajba ħafna għalfejn jinsisti li ssir ġustizzja għax teffettwah personalment, teffettwa l-familja tiegħu b'ċertu mod ukoll. U dik naħseb hija waħda mill-affarijiet li xism. It-tielet ħaġa li naħseb illi l-Partit Nazzjonalista ħajamel jekk ikun fil-gvern u tkun marka mill-bidu hija li narġgħu ndaħlu ftit serjetà fl-affarijiet kif isiru. Jiġifieri li għandna l-istituzzjoni ta' pajjiżna kullimkien maħtuf minn dak u minn ieħor kollha taħt il-kontroll tal-gvern, din irridu mill-ewwel inbidluha. Jiġifieri huwa ovvju illi jrid ikollna kummissarju tal-Pulizija ġdid. Huwa ovvju jrid ikollna avukat ġenerali ġdid. U ġenejt, dawn mhux m'għandhomx ikunu xi ħadd li huma leali lejn il-gvern, dawn ikunu nies leali lejn in-nies. U leali lejn in-nies b'mod illi ma ħossux obbligati għax diħa tagħmel xi ħsara għall-gvern. Li għandhom jagħmlu rridu jagħmluh. Aħna qed nirrealizzaw li kieku fil-karika ta' kummissarju tal-Pulizija kien hemm pereżempju xi ħadd bħal John Rizzo, ċertu affarijiet ma kienx ikun hemm bżonn li tissejjaħ inkjesta maġisterjali biex isiru magħrufa, imma taħt it-tmexxija ta' John Rizzo kieku l-Pulizija kienet tagħmel xogħla tinvestiga u tressaq in-nies il-qorti. U allura rridu ndaħlu ċertu element ta' normalità mill-ġdid illi n-nies jifhmu li l-pajjiż hawn ċertu serjetà fih. U mbagħad in-nies issegwi. Ġifieri ngħid illi meta l-gvern jagħti direzzjoni li jrid ċertu serjetà, in-nies tkompli miegħu għax in-nies tippreferi li tiġi trattata b'mod fair, li tiġi trattata b'mod organizzat, b'mod li taf fejn int. Ġifieri din l-idea li pereżempju tittoqgħod tmur tkellem il xi ħadd biex tinqeda fuq ċertu affarijiet sewwa. Bla dubju ħażina. Jew inkella n-nies iridu illi jekk imorru x'imkien għax ħallsu t-taxxi jinqdew kif suppost. Dik li għandhom bżonn in-nies m'għandek għalfejn toqgħod tkellem l-ebda Ministru biex tinqeda, inti tmur x'imkien u tinqeda. Jiena ninnota illi pereżempju ċertu servizzi fil-pajjiż jekk ma tkellimx lil xi ħadd ma tinqedix. Jew inkella jekk inti ma tkellimx lil xi ħadd biex jiggwidak ma tasalx. Għandu jkun hekk jew għandu jkun illi inti fejn tmur f'dipartiment tal-gvern min ikun hemm jiggwidak u jaqdik kif suppost. U naħseb din hija waħda minn dawk il-bidliet illi ġifieri fil-qasir aħna nżarmaw ir-records kollha ta' frodi u ser li hawn fid-dipartimenti l-Aġenziji l-Awtoritajiet tal-Gvern u nagħmlu mezz illi dawk ma jerġgħux isiru għax dawk huma abbuż min-nies u abbuż mill-iktar nies vulnerabbli, ġifieri meta nitkellmu dwar ir-record tal-benefiċċji soċjali. Qed jabbużaw min-nies l-iktar li għandhom bżonn. Dawn huma l-iktar nies li qegħdin fix-xifer fis-soċjetà tagħna mhux l-iktar li qegħdin fuq nett. U da huwa l-abbuż illi aħna ma rridux li jerġa' jsir f'pajjiżna. Mela, l-aħħar messaġġ li tixtieq tgħaddi l-poplu biex jersaq ovvjament lejkom bħala partit. Ara, jiena naħseb illi nixtieq nagħti messaġġ in-nies biex jagħtu ċans lill-PN. Mhux jagħtu ċans billi jivvutaw l issa, għax issa mhux bil-elezzjoni, jagħtu ċans billi jisimgħuh. U naf li għandna diffikultà kbira aħna biex nwasslu l-messaġġ lin-nies. Ġifieri aħna lil mill-mezzi tax-xandir tagħna, ma ftit ikollna opportunitajiet forsi fejn nistgħu nitkellmu b'ċertu mod. Jiena naħseb li n-nies nappellalhom jagħtu ċans, jagħtu widna lill-Partit Nazzjonalista u jisimgħu dak li qed ngħidu. U fix-xhur li ġej ħajkun hemm ħafna iktar okkażjonijiet minn dawn. Irrid ngħid ukoll lil ħafna nies illi jkollhom idejat ta' affarijiet jistgħu jsiru aħjar, ta' forti proposti illi jixtiequ jaraw li jsiru, li ma jibżgħux ikellmu lil xi ħadd fil-Partit Nazzjonalista. Aħna għandna ftit ilu kap tal-partit ħatar lil George Vital Zamid biex jagħmel proċess li jipprepara l-programm elettorali. Aħna rridu li jkollna l-aqwa programm elettorali li qatt kellna għal elezzjoni ġenerali. Irid ikollna programm elettorali li jkun fih il-miżuri kollha li nixtiequ nagħmlu li jindirizzaw is-setturi kollha u dawn jista' jsir biss jekk in-nies jgħidulna aħna qed niġġu wara n-nies biex jgħidulna, imma hemm ċertu oqsma li għandna bżonn li n-nies jitkellmu magħna. Jiena ta' spiss nirċievi
talbi tal-laqat jew nies li jixtiequ li mmur inkellimhom u jkollhom idejat jiena mhux mort għand xi ħadd u ħareġ karta qal li għandi lista ta' 5 affarijiet li jidhirli li għandhom ikunu fil-programm elettorali u kienu idejat tajbin. U idejat li forsi jiena ma stajtx naħseb fihom qatt jew il-partit ma setax jaħseb fihom qatt għax ma jikkunsidrax ċertu aspetti. Jiġifieri dan li nappella lin-nies għatuna ċans illi nitkellmu magħkom, li nikkonvinċukom illi isma' l-elezzjoni li ġejja inti għandek għażla li hija għażla tajba, hija għażla responsabbli, hija għażla ta' ġid għalik u għall-pajjiż. Nirringrazzjak ħafna Dr. Grazzi. Akulina tal-li kont magħna u forsi fil-futur nerġgħu ninta. Bil-qalb kollha. U affarijiet oħra. Nirringrazzja l-telespettaturi li kienu magħna lejlu ħeġġukom biex tarawna wkoll il-ġimgħa d-dieħla. Grazzi ħafna.